Ala grazzi ħafna tal-ġejtu, grazzi l-istudenti li qatu tinqalgħu mill-istudju illum mhux naħin għadu jibda l-weekend qednaw l-librerija. Grazzi ħafna l-kellima tal-ġejtu llum. Illum ħanisimgħu dwar ħafna rotot differenti li jista' jwassal għalihom il-Malti speċi mhux bil-fors it-tagħlim, le hemm ħafna rotot oħra li tistgħu tieħdu. U il-kellima tagħna ħajdu lkom ftit rotta differenti ħaduma biex forsi tistgħu tieħdu ftit idea ta' x'tistgħu tagħmlu. Ħalli f'idejhom ma nliqkomx iktar. Mela, bażikament jiena gradwajt seba' snin ilu fil-BA. Kienu tliet snin, naħseb li sbaħ tliet snin tal-istudju kollu. B'mod sinċir għaliex minnaħa tad-dipartiment naħseb kifet ħossu intom wara li tistudja anke f'dipartimenti oħrajn tħoss kemm vera int mill-qwa u m'intix biss numru f'dat dipartiment. Jiġifieri minn dak il-att, grazzi lilkom talli dejjem il-qajtuna bħala studenti. Issa naqra żgħira fuqi wara li għamilt il-BA, għamilt il-PGCE, kien kors ta' sena naqra żgħira waħda intensiv għadda wkoll. U għara bdejt mill-ewwel nagħlem. Meta tiltaqa' ma' ħafna nies differenti, studenti, tibda tħoss li qisu l-bżonn li tkompli titħarreġ u awtomatiku. Fl-ewwel sena tiegħi nagħlem bdejt il-kors tal-qari tal-provi li nħoss li kien verament kors li irabbi fik ċertu konfidenza iktar milli tiġa ikollok wara erba stin studio. U wara l-kors tal-qari tal-provi, ħassejt li kelli nibda l-MA. Issa, l-MA storja ħelwa ħafna. Prattikament, għal minn interessat li jidħol fil-kariga ta' għallim, biex tkunu preparati minn issa, il-bidliet jiġu fuqkom naqra żgħira għall-arrida. U jafu jkunu sfida, jafu jkunu xokk, jafu jkunu ftit mitnej, jafu jkunu battalja interna. U għalija kienet, jiġifieri kienet naqra waħda roller coaster. Minħabba ovvjament li x-xogħol huwa l-priorità, kelli nieqaf sena u ħadd pawża mill-MA, jiġifieri bħalissa qiegħda sena wieqfa u jekk il-bambin irid inkompluha f'Settembru li ġej. Naħseb bħala introduzzjoni, apparti minn hekk. Jiena wkoll membru tal-għaqda qiegħda parti mill-kumitat tal-għaqda tal-Malti tal-Università. U mill-laqda titgħallem ħafna, tiġi preżentata ħafna opportunitajiet, tiltaqa' ma' nies diversi. U hija xi ħaġa sabiħa ħafna tkun imbagħad f'kumitati oħrajn li laqgħuk ma' aktar nies u jagħtuk aktar idea ta' x'ikun qed jiġri fil-madwar. Ir-rotta tiegħi xejn simili hu. Ok, ħanamillom mistoqsija jiena, peress l-ħafna minnhom xi li għallimtom. Min interessat li jsir għallim jew għallima, hekk ġas biex nieħu idea. M'aħniex nitkellmu mal-ħajt. Eħe, ħankompli ħanibni fuq li qalet x'għandna hemm ovvjament ħarira differenti l-ġraja ta' ħajti. L-ewwel nett jiena l-ikbar wieħed minn hawn. Mistanara, ħana la 40 sena. Ovvjament allura minn soqt nirrakkuntalkom meta gradwajt għadda daqsxejn żmien. Jekk hawn xi ħadd minnkom meta ħossu mħawwat, jiena kont l-iktar bniedem imħawwat, tajjeb dak iż-żmien jiġifieri eħe kelli kif kont qed nitkellem ma' kollega tiegħi hawnhekk kelli l-idea li ma nafx taqblux miegħi xi kultant naħseb li tkun għallim, li tkun għallim ma hija vokazzjoni, bħalma hija vokazzjoni li tkun tabib għall-argument. Tajjeb, ġifieri isek tħoss xi ħaġa ġo fik li jew tixbdek jew timbuttak. Fil-każ tiegħi dejjem xtaqt inkun għallim u sal-lum nibqa' ngħid
ti kważi l-toru oħra, xorta ma konċin kun għal-qalbi, ġifir, għas nimmaġinani l-lum il-ġurnata namel xaħġa oħra. Tajjeb, ġifir, ma nafx jekk hemmx dan l-sentiment, ġoġi uħut minnkom, jekk qiegħed hemm. Nissuġġerilek is-segwieħ. Tajjeb, issa kif qalet xana qabli jiġu mumenti diffiċli, kif tista' timmaġina li jiġu f'kull rotta wara kollox. Wara li gradwajt anka jien sal-luma dniet nistudja, tajjeb, u studjajt diversi affar differenti, imma l-Malti kelli teoloġija, per eżempju. Kienem momenti fħajti fej kont, innaf kem kelli żmien, ma nafx jien ninsa, 23, 22, jaġek, illi ħsibt illi ħammur ngħix barra minn Malta, tajjeb, u allura qbadt ir-rotta ta' traduzzjoni. U anka l-masters, tajjeb, bat nagħmel it-traduzzjoni u prattikament kont kważi wasalt biex nissetilja barra minn Malta, tajjeb. Imma mbagħad biex intikom daqsxejn dettali personali. Meta bdejt noħroġ mal-lum il-mara tiegħi dak iż-żmien qed it-tfajla tiegħi. Ġejt isni jrid niddeċiedi deċiżjoni tal-ħajja, dawn qed ngħidhomkom għax forsi jkollkom mumenti li ħadd iddeċiduhom intom. Id-deċiżjoni kienet isma' ħan issetilja Malta jew ħan issetilja barra. Barra ġifieri Brussell f'dal-każ. U kont mort għamel perjodu hekk insomma. Mbagħad qbadtu tajta għax tittaqtaħ deċiżjoni. Le jew fi jew fa f'dak il-każ kienet quite clear le. U ddeċidejt li jekk ħa nibni familja preferejt hawnhekk. Tajjeb, u hawnhekk għadni. U dak iż-żmien. Għandi xi tfal fil-fatt u ma naħsibx li jiddispjaċini le ma nimmaġinanix qiegħed ngħix Brussell bihom. Eħe, le qed tistaqsi jew hekk ma nafx. Dajsek ta' da' ma nafx. Qiegħed fil-ħames sena fil-PhD bħalissa fil-letteratura, kuntent ħafna li qed nagħmilha fil-fatt. U nagħ l-aktar ħaġa ovvja m'għandix, l-iktar li nagħlem bħala full-time il-Junior College, tajjeb, u part-time kif tafu xi kultant tarawni hawnhekk l-università ukoll. U nagħlem ukoll fil-għaxija d-diploma tal-letteratura. Li hemmhekk ikonna studenti jiġu ġenituri di għajġi fleta. Imma interessanti għax għandi studenti totalment differenti minnkom fil-verita. U għan ukonkludi kif bdejt, sinċerament najdilkom li r-rotta li jazilt jena jgħal-qalbi ħafna. Tajjeb, jalla tażlu rotta li tajdu bħali, eventualment li tkun għal-qalbkom. Jena Rachel, illi ma nersaq f'dan il-bini naqrasni mhux ħażin issa. Jien ukoll kont waħda minn dawk li qatt ma kontx ridt għax ridt nagħmel billi dħalt nistudja l-Malti. Kull ġeneralment meta tistudja lingwa l-ewwel mistoqsija li tiġi fuq fhom min-nies tkun imma lura għal teacher. Ir-risposta tiegħi dejjem kienet tkun le. Ma nafx irid nagħmel imma le. Bil-maqluf. Eżatt, litteralment. Għaddew naħseb bejn wieħed u ieħor 10 snin minn mendu gradwajt l-ewwel darba mid-Departiment tal-Malti. Sal-lum il-ġurnata ngħidilkom naħseb għadna m'inhix ċerta x'irid nagħmel b'ħajti. U kif inkunu qed nitkellmu ħadd indunaw għaliex biddilt kemm il-xogħol s'issa. Ngħid li għadha l-qalbi, imma xorta m'inhiex ċerta jekk wasalt sa fejn irid nasal. L-lum il-ġurnata tnaħdem bħala PR and Marketing Administrator għall-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin Malta. Ikolli ngħid li jiena għalkemm il-Malti kien għall-qalbi ħafna, ma kienx l-unika ħaġa li kien għall-qalbi u kemm domt l-università kif jafu sew il-letturi li kienu jalmuni, kelli għall-qalbi ħafna wkoll it-teatru. U baqa' f'qalbi. Imma jiena wkoll kont magħrufa bħala l-istudenta li titkellem bil-pepe.
Infatti, teatru l-iktar li għamilt fajti kien bl-Ingliż, kienu jaqbdu ħafna miegħi waqt ma tul il-kors għaliex kont nagħmel ħafna code switching, għadni jekk inkun onesta. Kont dik il-waħda li kellha l-aċċent partikolari bl-Ingliż u l-aċċent mhux daqshekk b'saħħtu bil-Malti. Infatti, is-sena l-oħra kelli nagħmel karattru partikolari fuq il-palk li kien ta' prostituta. U bdew jaqbdu miegħi għaliex l-aċċent tal-Malti tiegħi ma kienx aħrax biżejjed. Ġifieri esperjenzi tal-ħajja li tittama' magħhom li jkunu naqra differenti. L-użu tal-Malti tiegħi użajtu l-iktar naħseb il-Malti meta kont naħdem il-PBS u kont naħdem bħala ġurnalista fuq il-sit elettroniku tal-PBS, tvm.com.mt. Hemmhekk l-iktar darba li użajt il-kidba fil-Malti. Però ħammur lura. Meta gradwajt l-ewwel darba, jiena kont għamilt ir-riċerka ta' teżi tiegħi fuq l-aspetti soċjali fit-teledram Malti. U dak iż-żmien naħseb kienet l-ewwel darba li kien hemm xi ħadd mid-Departiment tal-Malti li mess dan is-suġġett li għamel riċerka fuq it-teledram Malti. Forsi kien hemm ftit riċerka li saret minnaħa tal-istudenti tal-communications imma mhux mid-Departiment tal-Malti. Ovvjament jiena kont qed inħares lejh minn aspett naqra differenti għaliex naturalment aħna naraw iktar il-kidba, il-letteratura, l-iskript biex niftehmu. Mentri ovvjament dak li jkun li forsi jiġi minn departiment ieħor ikun ra il-teknika, il-mod kif jiffilmjaw eżempju. Jien provajt immiss naqra mit-tnejn għaliex kont studjajt communications ukoll u l-medja bħat-teatru kienu minn dejjem għall-qalbi ħafna. Wara li gradwajt mill-ewwel degree, erġajt ma kontx ċerta x'irrid nagħmel, imma ddeċidejt li nipprova nidħol jew bħala traditur jew traduttur, sorry. Idealment le, skużawni, inkella interpretu. U ngħid il-verità kont għaddejt miż-żewġ testijiet li kont għamilt u kienu ħeġuni biex nistudja interpreting minn Flock Translation. Smajt mill-li qaluli u għamilt hekk u bl-istess mod suppost kellha nispiċċa b'rassiżm, imma il-ħajja ġeneralment tażel ifejt jieħdok u mhux bil-maqlub. Kif qed taraw b'qajta u Malta. Kien proċess interessanti ħafna. Il-traduzzjoni u l-interpretazzjoni huma żewġ naħseb l-istess mod nistgħu ngħidu vokazzjonijiet għaliex irid ikollok vokazzjoni huwa xogħol impenjattiv ħafna, xogħol diffiċli ħafna u biex tagħmlu għal ħajtek speċjalment aħna bejnietna konna niċċajtaw li trid tkun meġnun. Imma huwa interessanti immens. Però kif kont qed tgħid, trid tkun lest tissagrifika parti mill-ħajja li tkun trabbejt biha għax trid tbiddel ħajtek kompletament, tinqata' minn mal-familja, tinqata' minn maħbib u tmur tgħix pajjiż ieħor. Ma kienet xi ħaġa li kienet taqta' li qalbi, propjament dejjem xtaqt immur imqar nistudja jew nagħmel perjodu qasir ngħix barra minn Malta. Jiena xtaqt inkun l-ewwel waħda fil-Departiment tal-Malti u għet nsemmija posta din li nagħmel Erasmus bħala studenta tal-Malti. U kont xtaqt immur l-Università ta' Bremen. Sfortunatament, il-mod kif inhuma mqasmin jew kif kienu fi żmieni forsi jinbidlu ma nafx, il-credits fid-Departiment tal-Malti minħabba li jrid ikollok credits tal-lingwistika daqs tal-letteratura tlift l-opportunità għax hemmhekk kont ħankun qed nistudja lingwistika biss. Onestament qed ngħidilkom eżitt setturi li din baqgħet dispjaċir kbir għalija. U nittama li jekk għadha ma nbidlitx is-sistema eventwalment tinbidel biex tagħtu iktar opportunitajiet lill-istudenti tal-Malti. Ma naħsibx huwa ġust li minħabba li nistudjaw il-Malti nibqgħu marbutina u Malta biss għax fl-aħħar mill-aħħar kif qed ngħidu jekk tistudja interpreting u translation, opportunitajiet ta' xogħol hawn Malta ftit li xejnaw u ngħidilkom li anke waqt il-presidenza eżempju, il-maġġoranza tal-interpreti li kien hawn
kienu dawk li jaħdmu Brussel u niżlu Malta biex jaħdmu. Jiġifieri ma tantx ħajkollok opportunitajiet tibqa għaw Malta. Allura jiena għażilt imbagħad li nagħmel xi ħaġa oħra b'ħajti. U kont għarfa biżejjed biex niddeċiedi nkompli nistudja l-Malti u nagħmel il-Masters. Meta kont bdejt nagħmel ir-riċerka fuq it-teledram Malti waqt il-BA, kien daħal għall-qalbi ħafna dan is-suġġett. U minħabba li ma tantx kien hawn min esploraħ u minħabba l-fatt li l-pionieri tal-television għaw Malta qed imutu, xtaqt inkompli nirriċerka s-suġġett biex nieħu l-kelma tagħhom qabel ma tintilef għal dejjem. Għaliex il-maġġoranza tagħhom nista' ngħid prattikament ħadd ma kiteb fuq is-suġġett il-memorji tagħhom qegħdin biss ġo moħħhom jew forsi llum il-ġurnata u xi programmi fuq television u qasmu l-kelma tagħhom b'dak il-mod, imma ma kienx miktuba. Għalhekk ir-riċerka tal-Masters tiegħi kienet fuq l-istorja tat-teledram Malti minn meta beda t-teledram fl-1964. Jiddispjaċini ngħid li dik ir-riċerka prattikament għalkemm għamilta u baqgħet f'qalbi u kważi kważi nixtieq li nkompli naħdem fuqha u nkompli nesplora dan is-suġġett. It-teżi qiegħda fuq l-iskafa tilqa' it-trab u qas meta kont naħdem il-PBS ma stajt nagħmel użu minnha. U b'dan il-mod ħa ngħidilkom jekk tażlu li tkomplu tagħmlu riċerka fuq il-Malti, għażlu suġġett li idealment jista' joħroġ xi ħaġa iktar minnu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar, jekk dak li jkun ma jinteressax forsi l-pubbliku ġenerali u tista' tippubblikah, jew ma jinteressa l-ħadd iktar ħliefek, ir-riċerka ħa tkun għamilta għalik biss. Ma jiddispjaċinix li għamilta din ir-riċerka, nixtieq biss nkun nista' naqsam ma iktar man-nies. Għaliex hija interessanti ħafna fil-verità. Nibqa' ngħid li xi darba nixtieq nagħmel id-dottorat fuq dan is-suġġett wara dak kollu li għadtilkom, għadni ma sibtx il-kuraġġ nibdihem. Għax ovvjament naħseb tista' tgħid li iktar jirrikjedi ħafna ħafna xogħol. Ma nafx, naħseb daqshekk biżejjed għal issa x'għed ngħid ħafna. Mela, tliet snin ilu, forsi ma nafx tafux, jienu Clifford, id-diskutajna l-bżon li kun hawn ktieb prattiku dwar il-kitba, jiġifieri dwar it-taqsim tal-komponimenti, dwar il-ġeneri kollha tal-kitba, mhux marbuta mal-letteratura, jiġifieri rapport, litra, eċetera. Li ġara kien li kien hemm kien hemm sentejn xogħol ta' kitba, jiġifieri kienet naqra tela, kienet sfida li kienet qalmitna ħafna. Sena l-oħra ħareġ il-ktieb tagħna, prattikament bil-pubblikaturi kienu Merlin. Kienet sfida, però nista' ngħidlikom l-soddisfazzjoni li jiġi warajha u ħafna iżbaħ mill-proċess kollu. Għaliex fl-aħħar tħossok li dak kollu li tkun studjajt għalih, dak kollu li ħdimt għalih, dak kollu li l-qudiem tkun huwa li qed tipprova twassal fil-klassi, wassaltu b'mod ieħor li qed jgħin min jaf lil min. Ġifieri minn daqshekk. Ovvjament huwa proċess tedjanti għal kulħadd, jiġifieri għal min qed jiddiżinja għal min kien il-pubblikatur, għal min qed jagħmel qari tal-provi, iżda fl-aħħar hemm ħafna oqsma differenti li rnexxilhom jaqdu prodott li jkun ta' soddisfazzjoni għal min għamlu prattikament. Skużawni ħajkolli nħallikom. Din hija impenta għall-liema, jiġifieri llum ħammorru sleepover. Mitfall. Allura ma nistax nibqa' magħkom. Imma grazzi nawguralkom minn qalbi jekk ikolkom bżonn xi ħaġa tiddejqux anke se fuq għandha l-kuntatt tiegħi. U awguri lilkom kollha. Fuq pubblikazzjoni. Tajjeb, jien għandi xi esperjenza, jew xi esperjenzi fuq dan is-suġġett.
jina ninsa l-ordni ta' kif ġew, imma għandi madwar tliet kotba li forsi xi wħud minnkom użaw li huma gwida għall-istudenti fuq ments, fuq il-poeżiji u fuq u wieħed għall-istudenti tal-Form 5 jekk ġieli tqajtu magħhom ma nafx. Imma l-ikbar soddisfazzjon ma kinux daw, fil-fimni, daw għamiltom anka parir għalikom, fil-sens jien nkun qed nipprepara l-lezzjonijiet u l-lectures tajjeb u ovvjament il-rizorsi li qed nagħmel għalija stess nippubblikhom u dak li jkun jistgħu jużawhom l-għalliema u l-istudenti wara kollox. Imma mbagħad l-iktar li ta' gost kien ta' bl-aħsieb. Dak kont għaddej minn perjodu naqa' diffiċli u bħala terapija biex nifejjaq lil innifsi. Kont qod nikteb stejjer tad-daħ. U bdew jinġemgħu daw 10, 12, imbagħad fl-aħħar naħseb anke fit-tieni edizzjoni naħseb għandi jkun 14 fejslu n-numri. Imma hekk naħseb xi ħaġa hekk. U ħarġu ktieb ħall-biżar jismu. U mbagħad kienu tafawli l-publikatur għal-kompetizzjoni tal-Kunsill tal-ktieb u spiċċali ewwel fil-kategorija tiegħu u ġib l-ħsieb, ġib premju. Anyway. Imma l-idea kien li joffri naqa' divertiment tajjeb. Fl-istess jien hemm ukoll kritika soċjali sottili jekk xi ħadd jaqrah insomma. U soddisfazzjon ukoll. Tajli xandu xie għazam mali, meħna jidilkom il-Malti x-tista tamel biħ, mux bil-fors titkun għallim biex tiktab wara kollox le, imma użajt il-Malti bħala għodda. Ktib ta' tfal, il-ħamim ta' meti jismu, u issa ħajħroġ ktib ieħor ukoll fuq żmien ir-Rumani mal-publikatur mal-Merlin fil-fatt. U ħanaħroġ xi affarijiet oħrajn, mbagħad naraw. Tajjeb dik kienet, issa ħa jitkellem il-personaġġ. Rajt nagħmel intra. Ej, kuħat qed jitkellem fuq ir-rotot u hekk. U li ma rotta se tieħu, li ma rotta se taqbad il-metafora jiżol kulħadd jitkellem fuqha. Tiegħi naħseb l-aktar waħda litterali għax inrotta ta' xara bank baħt. Maħf sena għabat nej, tal, ħedin ta' unja ktib zaħir publikajt u tqassan fl-iskajja laqqas ħadxejn tiegħu ġifieri għad nisallum. Minn voice għada fil-kexxun. Ġifieri, gradwajt fil-Malti minn hawnhekk, Malti u Media, Communications jgħidu la, insomma, kelma li tfisser ħafna ma tfisser xejn fil-Media. Dak kien ma xana, ġifieri kien xi 7 snin ilu kif qalet hi. Minn dakinhar tant għamilt affarijiet, fajt li ma jinteressaw l-ħadd, ġifieri għamilt strappata ndoq fil-lukandi għax ma kellix biex ngħix fil-lukandi u nikteb id-diski u hekk insomma għal dawn it-tfajlet u l-ġuventu li jkunu se jidħlu fil-festivals. U insomma, kont indoq ma' misiri fil-lokandi ngħid hekk eħan poġi hekk. Dak kien l-ewwel ġob tiegħi. U mbagħad dan insomma li għandi issa. Jiena naħseb kieku kelli nitkellem fuq xi ħadd mill-kors tal-Malti kien mhux eżatt il-lingwistika jew l-istorja tal-ilsim Malti jew inkella il-grammatika, l-morfoloġija, it-teknikalitajiet tagħha, ma l-Malti fetaħni għal xi ħaġa li ħafna studenti nħossli ma jirrealizzawhiex. Il-Malti fetaħni għal filosofija tal-ħajja, għal mod kif inħares lejn id-dinja, għajjim li mistoqsijiet eżistenzjali. Illi bihom ġalni fid-dinja żgħira tiegħi nkun filosfu żgħir. Fis-sens li nħriġt mill-kors tal-Malti mhux biss naf nikteb bil-Malti. Illum jekk tgħidli x'inhi l-aktar ħaġa li tuża mill-kors tal-Malti. Mhux li nikteb bil-Malti, fis-sens jiena nikteb ħafna bil-Malti minħabba x-xogħol tagħna aħna l-programm bil-Malti, eċetera. Imma l-iktar ħaġa li nuża hi il-kunċetti li għalmitni l-letteratura Maltija
U li kiku ma kellix il-Malti, qatt ma kont ninfetaħ għalihom, onestament. U qed nitkellem meta kont qed niżgħir ġri, mhux mill-kors biss. L-identità tan-nazzjon Malti, il-psika ta' kif jaħsbu n-nies, kieku dik ma studjajtix hawnhekk ikullhom żgur ma nistax nagħmel. Fit-televixin tittifhem ħafna kif jaħseb il-moħħ tan-nies. U l-moħħ tal-poplu Malti huwa partikolarissimu ħafna. U dik tgħallimta fil-letteratura Maltija, fil-poeżiji, fil-proża li kont naqra. F'dik hemm captured vera b'mod inkredibilment sofistikat ir-ruħ tal-poplu Malti. U dik l-iktar ħaġa li napprezza fil-kors tal-Malti. U qed qed ngħidha għaliex ħafna nies jaraw il-Malti, speċi jiena rrid jekk jiena qed nistudja l-Malti mela suppost jew teacher, jew traduttur, jew xi ħaġa f'dak is-sens. Ma mill-ċejn minnhom. Walla ħares ma kellix il-Malti. Ma nimmaġinanix nistudja xi ħaġa oħra kieku mhux il-Malti għax xogħol qiegħed għallum. Jiġifieri, forsi jiena eżempju ta' kif mill-Malti tista' tmur għal xi ħaġa barra mill-kaxxa illi tagħtik sodisfazzjon kbir. Naħseb, ma nafx x'qed nagħmel sens. Naf illi mhux soltu nitkellem hekk, mhux normali li tarawni nitkellem hekk, imma soltu nkun aktar clown, imma di vera. Inħossa ħafna. Ma fik tiżżaqżuni fuq il-ħajja tiegħi, ma ġifieri pjuttost boring, ġifieri David qal iż-żewweġ u kellu tfal dik man. Tmortex barra minn Malta. Ma nafx naqma' ngħidilkom, ġifieri ġrejt microphone ma' ħalqi għal aħħar seba' snin minn graduajt fil-kors. Jekk fiha xi tip ta' konsolazzjoni jew xi tip ta' ispirazzjoni diki. U għamilta wisq mal-politiċi. Ma nafx jekk hemm xi mistoqsija jew inkella rridx ngħaddi l-mikrofon. Lo. Le, ma kelli idea li ħna għamil xejn. Jina meta mmur jina għawċi għand inferiority complex ta' dolura għad kwaqqas ta' fukem. Imma. Mela jina kon dejjem fil-rota wara, fil-kors, kien hemm ħabib tiegħi dejjem miegħi, konna nkunu dejjem flimkien. U l-aħħar tliet-xhur, insomma, tant ma kell l-istorja nħobb nirrakkonta, qatt ma rakkonta. Mela, jiena kelli problema kbira ta' ħbib, vera, kelli problema kbira soċjali. Mhux hekk biss, kelli problema kbira biex naqbi. U r-raġuni kienet illi fil-waqt u di ħadd ma jemmina, ġifieri, kul ħadd jaħseb li qed nikdeb. Imma il-problema kienet illi jien m'għandix problema nitkellem quddiem kamera laqgħa xejn. Imma kien iġi face to face ma xi ħadd, speċjalment jekk tkun tfajla, nifriża qisni għandi stage fright kbira. U hekk kont u konna jgħinu sieħbi da fi żmien il-kors tal-Malti. U insomma, u dejjem niddiskutu ma x'sena qabdu nagħmlu, kif isma' jistgħux nibqgħu hekk, ġifieri nitħana konna nidħlu fil-kors. Ġifieri 18, 19, 20, ma minn. Insomma, u f'moħħna li. U allura, fil-verità, kull ma tittamelu biex ma ntawalx, illi just you walk up to someone, speċi, hello, u tibda titkellem. Xi ħaġa li tidher sempliċi ħafna għal min jaf jagħmilha ħafna, però dik aħna ma stajniex nagħmluha. Minn flok, edna l-aħna waħniex kapaċi nabbu nersqu lent fajla, rridu b'xi mod inġibu tfajlit lejna. U f'moħħna dakinhar l-idea razzjonali u loġika kienet illi nikdbu musical kbir. Produzzjoni teatrali, ġifiri, kollha live, kollu. L-idea kienet li biex iġib it-tfajli tiġi jagħmlu l-audition su kollu miġu ma. Issa. Ħadd ma ried jaħdem magħna ovvjament, ħadd. Da ħafna qabel it-televixin, da ma kien jafni ħadd, ġifiri. Ħafna qabel it-televixin. Ħadd ma ried jaħdem magħna naturalment minn l-istrin ħadd. L-unika nies li jridu jaħdmu magħna għax ma kellhom l-ebda option oħra. Aħna din live x'imkien. L-unika. Le ma jibtaħ. Kienu tal-mużew. U għalulna, t-tejtu kien jitkbu fuq Dun George u fil-disperament ta' dakin għadna mux xorta jġi minn jġi nikbu fuq. Allora kien musical fuq Dun George li l-għana u li nitja u kien li nabbu fuq Dun George prek.
ħadmet, biex niftehmu. Insomma, dak iż-żmien ħadmet għal kulħadd. Il-puntu l-aħħar tliet xhur tal-kors konna qattuhom naħsbu kif il-listrina se niktbuhom bad dak kiber ħafna wara nagħmluh barra minn Malta. Kiber wies imbagħad, kiber wies, jiġifieri qatt ma konna qed nistennew spiċċaw 120 ruħ. Imma insomma, imma dawk kienu l-aħħar tliet xhur l-aħħar tliet xhur tal-kors ġol xejdulhom dawk l-eżamijiet tal-aħħar, is-sinottiċi, is-sinottiċi hekk qattajnih. Naturalment dina nazzarda nejda issa qudiem il-lecturer sa xaqadda biżejjed żmien biex ma niġix iġġudikat. Imma deħe, ġifieri jkun stram ħafna. Biex inwieġeb il-mistoqsija, le allura qatt ma kelli l-idea li se nagħmel hekk. U llum il-ġurnata, għax naf li ħafna nies jgħaddu minna, ħafna tfal jgħaddu minna, meta mmur l-iskejjel dejjem nagħmel dan l-eżerċizzju mhux se nagħmlu magħkom għax trivjali u bla sens. Imma ma tfal jaħdem. Ngħidilhom iqum bil-wieqfa min, pereżempju, dal-għodu ma setax iqum. U jqumu tliet kwarti minnhom. Minnu teacher jaf insomma, tfajlu baħtu għafna biex jqumu. Iqum bil-wieqfa min jiffansi għal xi ħadd, ikollhom ten diġà għad jiffansi għal xi ħadd. Iqum bil-wieqfa min iġġieled mal-mami jew mad-dedi dil-ġimgħa u jibda jqum bil-wieqfa. U l-aħħar mistoqsija tkun iqum bil-wieqfa min jaf eżatt se jagħmel bħajtu. Jqumu tnejn jew tlieta minn 50. Jum bat l-ħar mis-soqsija, jum bil-wieqfa minn mandu l-ebda ideja x-se jgħamil fħajtu, un-qum jimmaħħom, un-qumu kważi kolla. U l-ideja taħħa jgħi, u meta jgħumu kolla jħarsu lejn xulxin, iġvi kolla ħajaraw minu bħalhom. U dik nħossa ta' inkoraġġiment kbir, u dejjem nispiċek nidlu, ftakru illi qatt ma kien hemm darba li xi ħadd qam bil-wieqfa waħdu. Dejjem kien hemm għal kull mistoqsija, dejjem kien hemm xi ħadd li qam miegħek. U kull darba li qomtu kulħadd ħares la ġenba ħajara minu bħali. Dak huwa feeling ta' kuraġġ kbir fil-ħajja li tkun taf li m'intix waħdek. U hekk naħseb jekk ukoll nagħmel hawnhekk illum tagħmlu wiex ta' hummu biex nispjega hummu bil-wieqfa min jaf eżatt se jagħmel f'ħajtu. Żgur li ma jkunx hawn aktar minn erba', żgur. Hummu bil-wieqfa li m'għandux idea x'ta' jagħmel f'ħajtu, hummu kollha kemm aħna jien magħkom. Dik normali. Li tinkwetani li ħafna drabi aħna inħoss li u di mhix fil-kors tal-Malti biss. Naħlu ħafna ħin. Ninvestu ħafna enerġija u riżorsi f'dak li m'aħniex kapaċi nagħmlu. Ġifieri rajt nies tone deaf jippruvaw jidħlu għal Eurovision sena wara l-oħra wara l-oħra. Bis-serjetà kollha. Naħseb dik naħlu ħafna ħin fuqha. Jien naħseb l-aqwa ħaġa hi mhux li tgħid ħanara x'qed nistudja, mbagħad ħanara minnu x'ġob nista' noħroġ. Naħseb li tgħidu ħanara jien x'kapaċi nagħmel x'nista' noffri. Naqdu ma' dak li qed nistudja. Nimxi pass ma' dak li qed nistudja u minnu nagħmel xi ħaġa. Li tista' tkun it-teaching li huwa xi ħaġa nobbli nemmen jien ħafna aktar mit-television. Jew tista' tkun it-traduzzjoni. Tista' tkun traditur ukoll. U ta' meċa ħagġa minna. Le, ma' oġbitni di, punchline vera tajjeb. Ma' nafxie kem xaktar. Jina ma' nid-degħin u jġeb xejn. Jina għed s-sigriti kolla ta' ħajti jettun fuq il-television, kif forse għam minnkom jaff. Għed wis aktar mill-li għat mesnijet, ġifiri mux ħan id-degħin u jġeb xejn. Vera, biex problema. Ikollna ħafna x'tant. Tantu xogħol tal-imġinen li għandha turnover kbir ħafna. Marilyn Iva, Marilyn mill-Malti, eżatt. U Marilyn kienet naħseb ma' xana u fil-qari tal-provi. Le? Okej, għax Marilyn għamlet il-qari tal-provi, Marilyn Mintoff jisima, taħdem magħna, hija producer ma' Xara Bank. Tikkoriġilna l-Malti. Xara Bank, by the way, rebaħ, ma nafx hekk qaċċeb xi programmi oħra rebaħ. Il-programm bl-aqwa użu tal-Malti. Għasridna nemmnu ġifieri meta. Le, Marilyn kienet għadha mhux magħna to be fair, imma Marilyn bravissima u ma jaħarbilha xejn. Le, ma ġifieri Marilyn ħafna ħjar minni, ma jaħarbilha litteralment xejn. Imma nħobb ngħidha meta nkun f'dawn is-settings hekk xi ġġudikawni jinqas. Le, jiena ko, le, ara, jiena. Jien vera ma kien jafna ħadd littra u jien ma għandi l-ħadd fit-television, ma għandi l-ħadd jiena vera familja ta' nies ma jafna ħadd. Awċin li ma tgħinx lanqas u rrid tinsir qassis. Issa ma dik qed li qatt marna xi li nabbis u ma tgħidx
ma tgħidx mamma mia kont nabbi, nabbi innaf, il-Valentina Rossi u ddaħalni fit-televixin, fim laqasdik ma kien hemm. Xejn, ma kien hemm l-ebda mod kif. Jiġifieri fejra ma tixtaq ta' qalbi hekk, ma kien hemm l-ebda mod kif jinkelli l-ingredjenti kollha biex ma nirnexxix. Lew application kienet, applikazzjoni kienet jiġifieri applikaw kienu xi 320 dak iż-żmien, ma ridx imur għax qed żgur mhux se jagħżluni. Kont rajt ir-reklam waqt. Waqt lecture rajt ir-reklam issa. Imma minix ċert jekk hux waqt lecture tal-Malti jew tal-communications, qed ninkol qed nikdeb. Però naf li telali Facebook u ma tajx każ u mbagħad omek għal int rajtu dak għax ratu fuq television kienet. Insomma, kien reklam u applikajt. U l-idea kienet li nagħmel tliet xhur kemm ngħid li qiegħda fuq CV u nitlaq lehem. Mhux għax ma rridx imma konna ma nkunx ngħid li inkapaċi. Mbagħad wara l-għamel tliet xhur qed tisaj keċċuni żgur. U mbagħad għamilt wara l-miliet qed u hija nibqa' sena għax sena sabiħa, sena ma lwers everybody sabiħa, ma kif tista' ma sabiħa fuq is-CV. Qed imbagħad nitlaq, kien hemm żmien fejn anke bdejt nipprova nara li keċċuni. Imma lele, imma ġifieri kont nagħmilha għax tant kont nemmen illi għax int tinsew kif qed tilkom m'għandi self-esteem baħx u din ngħid għax naf illi hawn minnu bħali forsi anke f'din il-kamra, ġifieri vera jien eżempju ta' kemm m'għandikx tħallilek innifsek iżomm oklura, il-persuna tiegħek innifsek iżomm oklura. U insomma kont applikajt, bqajt għaddej imbagħad għamilt sentejn, insomma, imbagħad eventwalment li beda jiġri għax ix-xogħol huwa stressanti ħafna. In-nies li kienu jkunu ilhom hemm ma kienu xi filħu jibqgħu aktar hemm għax ix-xogħol vera huwa stressanti. U kull darba li kien jaqa' xi ħadd kont nimla t-toqba tiegħu. Fimt? Sakemm issa wasalna biex waqa' kważi. Kull min kien qabli waqgħu ħadtilhom dejjem il-pożizzjoni tagħhom għalhekk illum spiċċajt. 6 jew 7 years down the line. Kifijiet? Ma jiddispjaġinix ta' laqqas xejn. Imma I've come a long way, ġifieri, vera. Vera, għalhekk ma tixtaq ta' qalbek. Naf li qed nistema' kliċe, ma I've come a long way. Ma vera ma kont naf xejn. Ġifieri, aħna l-aħħar u daqshekk ħa nitilqu lejhom wara aħna. Imma ġifieri ma tridux għaliex ibeżżakom minħabba għax ma taħsbux li interessanti. Jiena ġieli ktib xi ħaġa fuq il-gazzetta li ddejjaqni ħafna. Wali wisq party ġan isek nara li ħajmexxu pożizzjoni. Titlef ħafna mill-indipendenza tiegħek. Tidher darba fuq gazzetta jittimbrew klijenti hemm. Le, pjuttost bil-kontra jisek rari naqraw fil-fatt fuq il-gazzetta jisu artikli li ġallu n-nis jaħsbu. Issa tgħid li għandhom nibdew maħna, imma anke l-gazzetti bħal biex ukoll għandhom editorjal u kulħadd qisu jimxu miegħu li dik nara bħal ikrexxa magħha żgudi jiena. Għandek naqra punt ukoll li ngħid għaliex jiena le ħabba l-kamera. Ħanaqbel miegħek sa ċerta punt. Jien meta kont naħdem il-PBS, rrid li jekk inkun ġurnalista jekk jista' jkun nevitali nkun ma' stazzjon ta' naħa jew stazzjon ta' naħa oħra, għad jekk ħankun ġurnalista ħammur il-PBS li suppost huwa l-iktar neutrali. Imma eħe, infatti dikka kienet l-iktar ħaġa li kienet iddejjaqni l-fatt li l-iktar ħaġa li tispiċċa tirrapporta fuqha hija l-politika u jien personalment vera ma nħobbx il-politika. Allura, naħseb kienet parti mir-raġuni għalfejn rrid noħroġ mill-ġurnaliżmu. Il-parti l-oħra kienet xi ħaġa personali imma li lili affettwatni ħafna li meta taħdem ġurnalist taħdem bix-shift. Aħna konna 12 hours day in day out. 12 hours jispiċċaw 13, 14, ġiri anke 15. Imwaħal ma seġġu quddiem il-laptop ġurnata sħiħa ma tiċċaqlaqx, ġifieri irid ikollok stamina u determinazzjoni kbira. Imma il-problema fil-każ tiegħi personali kienet li minħabba li kont nibqa' sa 8 9 ta' bil-lejl ix-xogħol ġurnata iva ġurnata le, ma stajtx nattendi rehearsals u ma stajtx inkompli t-teatru. Infatti waqaft it-teatru għal 3 snin kemm domt naħdem bħala ġurnalista. U it-teatru spiċċa rebaħ, għax kont qed inħoss din litteralment qisni qed immut minn ġewwa mingħajru u ma stajtx nibqa' nagħmel għal omri.
kif tilqat mill-PBS, sena l-oħra spiċċajt għamilt xi ħames jew sitt produzzjonijiet f'sena biex impatti ta' kemm ma kontx għamilt. Naħseb aħjarna din il-mikrofon li lilek imma x'għadek ma tkellimx. Kif mbagħad mill-BA għaddejtu biex tipgħu tkompli fuq il-ġurnaliżmu, speċi għamiltu xi korsi ieħor? Le, fil-każ tiegħi l-interess minn dejjem kien, għax onestament qabel ma għamilt it-teżi tal-BA li għamilt, jiena xtaqt nagħmilha iktar fuq linguistika u rrid nagħmilha fuq l-użu tal-Malti fl-aħbarijiet tat-television. Ma sfortunatament dik il-biċċa ma saritx. L-interess hemmhekk kien, imma jiena dejjem xtaqt nidħol il-PBS għax kienet tinteressani l-medja. Tħalt naħdem il-PBS bħala se executive, sorry, kompletament differenti, imma kien hemm opportunità u għad ħanaħtafa u mbagħad naraw x'jiena x'li nagħmel minn hemm. Wara sena, blażat litteralment, irna x'li nidħol ġurnalista. Onestament, l-opportunitajiet speċjalment il-PBS fil-ġurnalizmu huma limitati. Imma jista' jkun li tibda minn x'imkien kompletament differenti jew eventwalment tispiċċa hemm. Però le, ma kienx hemm affarijiet partikolari sa fejna fien teżisti diploma in journalism u għandu kun qed jagħmlu xi courses żamkast ukoll. Beda l-masters issa wkoll in journalism li kienet l-ewwel sena fil-Max. Okay. Imma mill-hemm department qiegħda? Communications, bdejt iġfiri l-ewwel sena. Dik parti mill-problema minħabba li communications jiffukaw ħafna fuq il-kitba bl-Ingliż dejjem ikun hemm il-Malti nieqes. Allura speċi anke jekk ħadd istudja ġurnaliżmu fil-Department tal-Communications, ġeneralment ħajalmuk tikteb b'mod ġurnalistiku bl-Ingliż u mhux bil-Malti. All right, sorry, ma kontx informata. Eżatt, tagħmel differenza u tgħin żgur. Naħseb hawn bżonn kbira li għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-kitba bil-Malti fil-gazzetti u fl-aħbarijiet kważi dejjem tmur lura. Ħaġa oħra imma relatata mal-aħbarijiet, sorry għax qed niftakar ħaġa. Il-kors tal-qari tal-provi huwa importanti ħafna fil-qasam tal-ġurnaliżmu u fil-qasam tal-medja. Illum il-ġurnata suppost, korraġuni imma naħseb għandi raġun fuq din, kull stazzjon nazzjonali irrid ikollu għarreja tal-provi li jiċċekjaw dak li ngħidulu t-ticker li joħorġu il-headers u hekk li joħorġu miktubin il-kitba li toħroġ waqt l-aħbarijiet, dik trid tkun iċċekjata kuljum minn qarrej tal-provi. Jiġifieri, all right, bħala part-time, mhijiex xi ħaġa full-time, imma hija tajjeb huwa tajjeb li żommu f'moħħkom li jekk tagħmlu dak il-kors hemm ukoll bibien li jista' jiftħilkom. Suppost anke il-gazzetti u hekk qed ikollhom qarrejja ta' provi, ma nafx jekk hija xi ssir imma idealment jaslu fl-istat li jkollhom il xi ħadd full-time li jkun qed jiċċekjalhom. Anyway, sorry. Mela, l-ewwel nett ħadd gost ħafna li qed nitkellem l-aħħar wieħed għax smajt u stajt nirrelata ħafna ma ċertu kelliema. Pereżempju ħadd gost ħafna il-mod kif ħares lej l-esperjenza Mark tal-BA u kif għaġina biex seta' juża wara. Għax kienet esperjenza li ħassejta ħafnejn ukoll. Ma nibdew wara l-ewwel. Jiena llum il-ġurnata naħdem mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, Norganizzaw l-attivitajiet li għamil il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, eżempju bħal festival u l-Campus Book Festival hawnhekk. Hekk fil-fatt kont se nara naħsibu ħadd l-ewwel darba qed nagħha l-muġu hawnhekk. U mbagħad ix-xogħol li nieħu sibwien huwa l-esportazzjoni letterarja, ġifieri nsiefer firi differenti l-aktar fir-Reġjun Arbi, imma mhux biss, u mmur niltaq mal-pubblikaturi jisma' aħna għandna din il-letteratura ġdida jew mhux ġdida. U nieħu ħsieb li inqanqal l-interess biex l-letteratura Maltija peress li hija żgħira imma attiva, ovvjament, tiġi esportata, tinqaleb għal-lingwa li tkun. L-iktar li ħdimt ovvjament sissa mhilix ħafna hemmhekk huwa bil-lingwa Arbija. Dixti issa mmur lura u ngħid kif kien it-traġitt tiegħi ħanejtek, kien daqsxejn żvinkolat. Ġifieri ma nafx minn semma inti jekk semmejta wkoll li
ma titfaxax jad BA Malti, mela lest jena għandi dik, kaxxa ma kaxxa, kaxxa ħdej, kaxxa u jisni robot. Irrit ikun hemm traġittem personalizzat ħafna narah jiena. Forsi mela bilx ħafna miegħek imbagħad x'kienet li jekk tagħmel it-teżi tagħmel xi ħaġa li bija tista' tkun utli. Il-funzjonabbiltà mhux bil-fors il-kriterju ewlieni. Jiena hemm ħafna li l-kors irid tkun personalizzat, tieħdu gost l-ewwel nett. Ewlet qegħdin grupp kbir għandkom tliet snin, għandkom ċans tkun ikunu l-isbaħ tliet snin ta' ħajjitkom. Naħseb Oliver Friġġieri kemm il-darba jsemmielkom di. Speċi daqwa għaliex li hemm. Forsi mbagħad teħel li naqbel parzjalment miegħek li forsi mbagħad livell ta' masters. Forsi jeħed trid tkun teżi li mbagħad lilek qiegħdek x'imkien forsi tifoka fuqha u tieħu xi ħaġa minn imma naħseb livell ta' BA. Ma naħsibx li. Ekku. U biex anke nallaċċi mal-mark. Fl-aħħar mill-aħħar inti tagħmel dak li qed tieħu gost. Jekk tagħmlu verament kun qed tieħu gost, bla ma trid l-opportunitajiet jibdew faqsu. U fejn ma tarhom xi faqsu, tfaqqashom inti. Fis-sens tqabbel xi ħaġa moħra u tagħmulhom flimkien, ara inħolqod l-opportunità. Fis-sens ħammullur issa traġittija kif kien. Fis-sens jiena meta spiċċajt is-sekondarja. Kont għamilt ewwel sena Junior College insomma, u għamilt l-eżamijiet kollhom u għaddejt minnhom u m'għamux it-tieni sena għal Junior College. Ħassejt dak iż-żmien li kelli bżonn nieqaf. Din xi ħaġa li nissuġġerjeh li nerġgħu naqgħu dejjem mal-personalizzar tal-istudju tagħkom. Tiddequx hemm mhix se tkun mhux se taqgħad dinja, anke jiena għadni żgħir li għandi 30 sena, ħseb barintom li forsi jeżgħar minni, biex tibdel ir-rotta biex tieħu toroq ġodda. U msomma, u għamil xi tliet snin jew erba' naħdem l-hemm u l-hawn, ġifieri ġo fabbriki, ġol kostruzzjoni, delivery man, għamil xi tmien tisju naħdem delivery mbagħad meta bdejt nistudja u bqajt għaddej. Ħdimt ħafna posti ġo supermarkets u xejn ma kienet dejjaq nil-ħaġa. Kienet esperjenza sabiħa immensa tgħallimt ħafna, speċjalment meta mbagħad ta' xi 21 iddeċidejt li nerġa' nidħol Junior College mill-bidunet. U għamil dawk is-sentejn insomma bqajt għaddej. Kien żmien li għenni ħafna biex napprezza kemm hu sabiħ dan iż-żmien l-università. Mhux qed ngħid li biex tapprezza ħtit bil-forsi tagħmel bħali ta' xejn affattu, imma żgur tgħinek u hawnhekk Ġanni jista' jfhimni wkoll. Żgur tgħinek tapprezza kemm hu sabiħ hemm li titgħallem. U li titgħallem lil-in minn dak li jagħtuk. Jiena meta biex niċċajta ma' sħabi intuk aħna graduaw fil-BA u rġvejt kellna l-karta insomma tad-degree li ma nax fejn qiegħda. Ma nax fejn qiegħda llum il-ġurnata. Qed tilhom ara, qed tilhom naqgħuhom serju ta' fintin għana filosofi qed tilhom fuq il-karta mishom jekdbulna kemm għadkom ma tafu xejn, mhux li gradwajtu fil-BA. Il għaliex, jiena nemmen li l-esperjenza tal-BA għandha tkun li inti taqra u tmur lilin minn dak li jgħidulek l-alima. Jekk tagħmel biss tigradwa biss fil-Malt minn università, mela ma tantx għamil xi passi kbar. Mhux għax mill-Malt, ta' ġifieri minn kull degree, kull ma tkun għamiltuha degree. Fis-sens u dik il-mentalità li inti taqra u tesplora u tivvinta affarijiet ġodda waqt il-kors, tgħinek ħafna biex il-quddiem kif qal Mark. It-toroq tagħmilhom inti, mhux tistenna li tinfetaħ għalhekk xi triq. Niftakar mbagħad wara l-BA x'kont għamilt eżatt? Minn għalija kont eħe. Wara l-BA għamilt sena nallem ġo skola indipendenti fil-primarja kont nallem il-Malti. U kienet esperjenza sabiħa immens, daqsxejn diffiċli għax l-istudenti li kelli forsi ma ridux jitalmu l-Maltu, din kienet ġej anke mill-familji tagħhom. U l-iskola fejn konna għallem ħadu gost bis-servisti, insomma wħed ġew ħafna nagħmel PGC li kien eżatt kull aħħar sena, ġifieri jew nagħmlu jew kellha noqgħod nagħmel bil-master kif qed issa. U ħadu gost bis-servisti tant li anke waqt il-PGC kienu jiċċempluli biex immun nibdel għal-liema li qegħdin bil-lif jew bis-sikk u hekk ovvjament il-PGC daqsxejn ħafna nsida. Insomma, biex ma da jiena l-PGC ma ġibtux għax għamiltu sal-aħħar, sintendi, imma ma ġibtux għax kelli kreċis ovvjament
ma l-lima li kienu jgħalmu l-PGCE li naħseb li l-lum ġiċterzi minnum jgħak jgħamluħ laqqas huma ma jġibuħ, ma summa. U mbagħad ħriġt insomma u bdejt fil-ġurnaliżmu. Kif bdejt fil-ġurnaliżmu? Kif qed tinnutaw? Ma kienx hemm xi kors li jiena segwejt biex inkun ġurnaliżmu, le inti tkun miftuħ. Inti tittara l-opportunitajiet kollha anke biex naħdem fuq rikta żejt meta kelli 17 applikajt imma maċċettawni għax kont żgħir. Inti dejjem tipprova l-emmulaw. U aċċettawni dħalt naħdem ma' kumpanija tal-aħbarijiet kont naqra fuq ir-radju u nikteb l-aħbarijiet ukoll u ovvjament indur u intervista l-emmulaw insertajt waqt il-kampanja elettorali ta' sentejn ilu, jiġifieri minn nofs il-lejl sa nofs il-lejl tal-ġurnata wara l-xogħol. Insomma, u l-istess għamilt isu sena u nofs naħdem fil-ġurnaliżmu kienet esperjenza li tgħallmek ħafna. Għax komplu koll is-saħħaħ fik l-idea li tkun interessat, tfittex tara affarijiet ġodda u tkun investigattiv ukoll kif għandek kur anke fil-BA fl-opinjoni tiegħi. U waqaft insomma mbagħad ġi żmien fejn ħassejt li kelli bżonn immexxi u għamil xi żmien imsiefer barra. U meta ġejt lura sibt l-istess dan ix-xogħol. Ċikka ħanejdu hekk, speċi ta' kont ħalt naħdem part-timer mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u inqalet vacancy u applikajt u ovvjament imbagħad ħadt il-post. Ma tantx hemm xi nżid ma' dak li qed ħlif li kif qed tilkom jiena naħseb li llum il-ġurnata wasalt hawnhekk u għax xogħol li jtini sodisfazzjon kbir. Wasalt hawnhekk għax dejjem xtaqt. Narrex speċi ta' li lid minn dak li majtuna li huwa tajjeb, li huwa tajjeb. Imma s'intendi ma naħsibx li ikun aqli minn naħa tiegħek li tagħmel tliet snin full-time student u ġġib id-degree biss. Mhux biżejjed. Ġieli naħseb dik il-modus operandi ta' moħħi kienet li daw ovvjament ma niddejjaqx nagħmel kollox, kont anke ġifieri għal traduttur u hekk fis-sens tiddejqux tippruvaw affarijiet ġodda u timirħu lil-in u fejn taħsbu li ma tistgħux li jara bil-kors kif nista' nagħmel dilbiċċa xogħol ma jiemux fil-kost tal-Malti għandi li qed provan tivvinta l-affarijiet. Eżempju jiena taġobni l-filosofija. Fis-sens it-teżi tiegħi niftakar professuri li brieda tajba ta' ġifieri ħassruli biex ma nagħmilx għax kienet diffiċli, imma taġobni l-filosofija, taġobni l-letteratura. Cake, estetika letterarja. Ġifieri ta' tliet sena tifmuh meta għalli. L-estetika. Estetika letterarja. Kulħadd tibeżżana minnu, jiena kien suġġett li ġennenni. U li għandna ħafna nkompli saħħa l-idea li qed inti kemm il-Malti, kemm il-kors fil-Malti fl-aħħar mill-aħħar, għandni intejjeb kif naħseb, kif jaħseb il-moħħ. Speċi ta' mhux il-parti letterarja biss ta' tista' toħodha. Anka il-kretti fil-lingwistika, il-mod kif taħdem il-lingwa, kif in-nies jitkellmu, huwa l-mod anka kif jaħdem il-moħħ. Bla bla bla, insomma, ma rridx nagħmel lectures, dejjem kunu insomma infetħu, mhux tingħalqu u tindunaw il-kors fil-Malti m'għandu xejn inqas fis-sens minn oħrajn għax bħal moħrajn f'kulek it-toroq inti tiftaħhom ukoll. Speċi ta' dak kollox. U le, mhux il-kors li għal, ekku għan titlaq li lekin nifsek jinnara, speċi da? Bla ma trit, jisom l-opportunitajiet jibdew jenħal u għahidom, sa ċerta punt. Għax jena għara li tlaqt l-PBS bil-opportunita leġitni, biex għumur naħdem l-Arts Council, Kunsil Malti għall-Arti. U onestament, dejjem xtaqt naħdem fil-settur tal-Arti, għallura hija kienet interessanti ħafna. Jinnajjat. Għandi projection tajba. Fis-sens, dejjem xaqt naħdem fis-settur tal-arti u għalhekk inħossni li issa wasalt x'imkien fejn vera xtaqt nasal, imma kif għadtilkom, għadna ma ħossu wasalt at my final stage, naħseb li qed irrid nisplora ħafna iktar karrieri f'ħajti. Eżatt, ekku. Dejjem tkompli tirsisti, dejjem tkompli tir-riċerka affarijiet ġodda, imma eħe bħalissa ninsab kuntenta ħafna li qed naħdem fil-qasam tal-arti għax dejjem kien marbut ma' qalbi. Biex inżid xi ħaġa malija t-tinti
ma nafx jekk qatt smajtu bihom il-Kunsill Malti għall-Arti għandu il-programmi ta' fondi. Fondi li min jinteressaħ l-arti u għaxi tip ta' artist b'xi mod jew ieħor jista' japplika għalihom, jibbenefika minnhom, jista' jivvjaġġa bihom eżempju. Kont ħanajt, wieħed mill-fondi li għandu l-Kunsill huwa ta' traduzzjoni. Ġifieri jekk xi darba taslu biex tippubblikaw ktieb, tistgħu eventwalment tieħdu l-fondi biex titraduċuh u anke tasportawh barra minn Malta. Naħseb ikollok ħafna x'taq sammi jew inti. Jien kont nipproċessa l-applikazzjonijiet kollha. Le, ġifieri qatt taqgħu qalbkom jekk għadkom minnhom m'għandkomx idea x'beħsibkom tagħmlu kif kien qed jgħid Mark. Insew tippruvaw x'taħsbu lissa, eventwalment tibdew fitxu opportunitajiet waraw ma xiex tiltaqgħu għax qatt ma tafu fejn ħatwassalkom il-ħajja. Hemm ħaġa oħra li għandha l-Fakultà tal-Malti illi mhix apprezzata biżejjed naħseb. Il-Fakultà tal-Malti, skużawni. Talmek il-valur tal-umiltà. U ma nafx eżatt minn fejn ġej, jekkux minn Oliver Friġġieri u n-nies illi le, jekkux minn Oliver Friġġieri u n-nies illi kultiva madwaru, jew inkella jekkux mill-modu di fare ġenerali ta' kif taħdem il-fakultà, għandha dal-virtù inkredibilment prezzjuż tal-umiltà, hija fakultà umli. U l-umiltà ma tagħmlek x'inqas, l-umiltà tiftaħlek moħħok biex kif qed ngħidu kollha kemm aħna. Inti tifhem li għadek ma tafx biżejjed u allura tibqa' miftuħa għal kull ħaġa li tiġi. Naf li qed nista' ma' ftit filosofiku, imma dan huwa post li qallani l-università, mhux di l-kamra ta' ma tqallani x'hemm tisabi ħafna. Il-università tqallani għax għaw fakultajiet illi huma arroganti. Le, mhux daqshekk. U nara ħafna u din l-arroganza għaliex huma fakultajiet li waslu biex tilħaq xi ħaġa li fil-kultura tagħna għandha ċertu status. U din l-arroganza li qiegħda fit-top levels u ma niddejjaqx ngħidha u din għax rajta fi sħabi jitraxxenduha ġol l-istudenti. Din il-fakultà aħna nagħmlu ballu għalina. Aħna ma nagħmlux il-ballu normali, aħna għandna ballu tal-aqda tagħna. Tagħmlu ballu tal-Malti. Le, anzi ma għandkomx tagħmluha. L-umiltà li għalmitni din il-fakultà hija xi ħaġa li naħseb għandkom tożżuha, għax l-umiltà twaslek it gets you far fil-ħajja. Nemmen ħafna fija. L-ixtaqt inżid. Il-ħajja universitarja tiegħi kienet tinkludu wkoll għax insejna di importanti ħafna. Hemm attivitajiet li jissejħu extra apparti il-kors tal-Malti. U dil-ħaġa ġarrejta. Per eżempju. Per eżempju, naf li matul is-snin isiru ħafna taħdidiet li l-lecturers jgħajjew jistidnukom u qatt ma tmorru. Jien dawk l-affarijiet mhux biex qed ngħidilkom, kemm għalfini strettament ta' eżamijiet, qed nikkontraxxi n-nifsi. F'sens niftakar nikont mor taħdita dwar poezija ta' Dun Karm. Dwar il-żies, il-kelma żies kien għamela Adrian Grima fil-poezija tiegħu. Timmaġinaw Dun Karm jgħid li kull xorta ta' żies dieħel ġo fik għal Malta, anke il-referenza għal Malta bħala mara. Tifhmuni? U dik tant kienet għalmitni li fis-sens għalfini ta' żamijiet, why not? Semmejta fl-eżami u rejt li fimt. U allura. Preċi da' l-jemma, l-le. U anka l-finijiet oħra, fil-sens, inti, naġun, l-sens zgorri, dejjem qed tinfetaħ, Dun Karm, meta ngħidlkom Dun Karm, tgħidu li ah, Malta, la, bla, bla. Fil-sens. Element politiku kbir, anke pereżempju, biex dik mordi ta' ħdiet niftakar. Lele ora, hemm element politiku kbir, kull xorta ta' ħsis dieħel ġo fik. Hija l-politika tagħna tal-lum hu. Ma ħadd ma tinteressaha l-politika xejn. Il-politika il-politika f'kull ħaġa li tagħmlu anke l-fatt li din hawn b'xi mod hija. Politika huma b'xi mod ħaġa waħda, eh ġifieri, ma nafx. Sfortunatament huma b'xi mod ħaġa waħda, ma ntux. Le ma fis-sens li jien nemmen
li suppost bħal assis u bħal assis il-ġurnalist politiku huma tliet min-nies li at the heart of their being suppost għandhom il-xewqa illi nagħmel id-dinja aħjar mill-li sibta. Jekk għandek dik fija jista' jkun int assis. Jista' jkun int politiku, jista' jkun int ġurnalist. Jew għallim jista' jkun, jekk qatt ma kont għallim min kważi kont assis, ġurnalist u politiku l-hemm ġifieri. Ma sabat reċett magħhom. Ejwa wis. Iġ tħarsux li l-politika kif tidher, politika tidher maħmuġa ħafna imma mhix. U jekk ma jkunx hawn xi ħadd minnkom illi ħal valur tal-poeżija. Li ħal valur tal-poeżija u jitfgħu f'policies politiċi ma nafx min il-kazzola se jkun jien. Ma nimmaġinax perit. Kazzola forsi! Ma ħanix qed insew jien huwa. Ejja bella. Imma nemmen ju validu ħafna. Nemmen ju validu ħafna. Imma għala ħares ma jkunx ħadd mill-fakultà tal-arti. Jew xi ħadd li għandu bażi ta' dak li tgħallmek il-letteratura, ta' dak li tiftek għalih il-letteratura. Għax ma nafx jinkellem insejjem xi ħadd tal-pajjiż m'għandux biex wara avukati biss. Nista' jekk jogħġobkom norbot ma' Matthew ma' Mark fil-fatt, għax anqlu dan din ir-riflessjoni fija u kombinazzjoni rajt xi ħaġa llum jew il-bieraħ forsi rajtuha illi ż-żaħ-żaħ Maltin fost lanqas li jipprotestaw li huma attivi politikament, eċetera, eċetera. U din hija pjuttost inkwetanti, għal-inqas jien ninkwieta fuq. Le għax kif għal Mark fl-aħħar jekk niftakar sew għal wara kollox eħe, fidejkom, le, il-futur fidejkom. U jien kohan waqt li qegħdin jitkellmu kodda naħseb fuq xi ħaġa oħra, kohan jidhirkom il-Malti fidejkom ukoll. Ġifri intom ġejtu hawnhekk u proset, ġejtu ħafna. Ġejtu biex forsi tieħdu xi ħaġa. Le, għax tixtiequ jkollkom ideja ta' x'se tagħmlu fil-futur tagħkom. Fl-istess ħin għandkom din responsabilità mhux tieħdu biss imma tridu tagħtu. Kif qal Matthew u kollegi l-oħrajn, tittagħmel naqa' sagrifiċċju xi kultant, tittagħmel xi ħaġa ekstra, le, tittattendi xi ħaġa li mhux se tiggwadanja xejn direttament għal ġid tiegħek ta' karriera imma ħatati wkoll, le. Iva. Fl-aħħar mill-aħħar l-aħwa aħna jien l-ikbar wieħed iġri l-ewwel wieħed li ħa nisparixxi. Imma fl-aħħar mill-aħħar f'idejkom ħajkun lil sin Malti. U tafu intom m'arrix nispiċċa b'din in-nota negattiva, ma xi kultant ikollna dawn anke bħala liema mhux għalliema biss, ikollna dawn l-isfidi fl-iskejjel pereżempju, tajjeb fejn il-lingwa Maltija tgħaddi minn kriżi jew għaddejja minn kriżi. Tajjeb, u anke t-talim tal-lingwa Maltija u tal-letteratura. Mhux lill-għalliema biss, jekk ngħid għalkemm huma l-maġġoranza mid-dehra, imma tkunu fejn tkunu xi ħaġa forsi għandek taqsam mal-Malti, ħossu din ir-responsabilità. Mhux jiġifieri x'sen ieħu anke x'senati wkoll. Qed tifhem forsi dan huwa parti mis-sodisfazzjon tal-ħajja li mhux dejjem tieħu imma tagħti wkoll. Għanriċ nistama jisni Don Bosco bit-talim. Fissens il-ħaddim tal-Malti, fissens il-ħaddim tajab tal-Malti, korret tal-Malti, mhuwiex biss dmir ukoll, fissens apparti mill-dmir, imma anke għalikom, fissens kif inħares li għajin, kif narax kultant jisu l-lingwa, jisu l-mezz tal-moħħ. Speċi ta' mezz ġifieri matematika tal-moħħ. Meta inti taf tesprimi lilek innifsek hija abbiltà mentali wkoll. Ħadd bla ma trid tkun tajjeb f'affarijiet oħra. F'sens il-lingwa hija wkoll xjenza fl-aħħar mill-aħħar mhux arti mhux xi ħaġa artistika biss. Speċi ta' niftakarni dil ħaġa vera kont ħadd gost għax għamil żmien nagħlem lejla fil tal-Malti u kien hemm studenti kbar miegħi u vera ikbar minnkom ġieri sewwa 50 u 40 u hekk. U vera kont gost nieħu magħhom għax konna badni fuq da' suġġettu u vera kienet xi ħaġa isa semi ġdida għalhom u stajt niftaħ ħafna fuqha. Ġifieri ħarsu lej l-użu tal-lingwa mirqum għalikom bħala servis li tagħmlu lkom infuskom ukoll fl-aħħar mill-aħħar mhux bħala forsi xi dmir nazzjonali, imma meta tagħmlu servizz lkom infuskom li intom ċittadini, tagħmlu dmir qed tagħmlu servizz lill-pajjiż ukoll, ġifieri. Dak kollox. M'għandu xejn xejn. Xi ħaġa għaddejja żgur minn xogħol. A parti għal-tosa, a parti għal-li, ma ġifiri, xinu ma
Opportunità, mux ħajt iva, opportunità. Ekku. Fuq dak li għad steja ħanħu spont minnu, għaxat, sorry, għaxat l-skript, jisa użajni għahna l-atturi u tintilef u tintrema, pero jiena meta ġejt biex namel il-parti mir-riċerka tiegħi għat-teżi, eżempju, kelli diffikultà kbira għax ma stajċ insib l-iskript tal-Madonna taċ-ċoqqa. U vera kelli bżonna, ngħidilkom vera kelli bżonna li bkejt biex iddubbajt kopja li kienet ippubblikata. Inħoss li t-teatru Malti nqas ħafna u għandna bżonn intuħ spinta l quddiem. Meta nsemmu l-letteratura anka fl-università, sfortunatament ħanajda, inħoss li l-letteratura kważi saret fisser poezija u proza. U id-drama kważi intesit. Jekk hawn xi ħadd minnkom interessat jikteb, ippruvaw esploraw dak il-ġeneru. Tinsewx x'twarbuhx għax vera għandna bżonn kitba ta' teatru bil-Malti. Inti konna tnajdu li scripts ġeneralment jintremew, imma jaf jerġa' jkun hawnlok li nerġgħu nibdew nippubblikawhom għal min ġej warajna forsi jiftakru li xi darba aħna minna xi ħaġa teatru bil-Malti. Ma nafx għanżomma mistoqsija miftuħa, għax bħalissa inħoss m'hawnx daqshekk opportunitajiet, forsi wkoll għax mawġ daqshekk drammi ta' stoffa. Forsi tkunu intom li tbidlu għad il-ħaġa. Kif qed ngħidu, qatt talqu moħħkom, qatt talqu l-opportunitajiet, nieħu spinta minn Dr. Spanjol, araw x'għamel dan l-aħħar bil-Malti. Għaskonna noħol, le, vera, ma, fi żmien, għaskonna noħolmuhom li kien ikonna jinna l-affarijiet li għamel fuq it-television eżempju, l-spunti tal-kliem. Kelma fuq Facebook. Speċi opportunitajiet li ħoloqhom minn moħħu minn jeddu li forsi għalha nagħmel xi ħaġa nipprova u nara x'joħroġ minnha. Imma ra kemm kibru. Eżatt, u anke mbagħad it-teatru li jagħmel kelma nota nota. Ġifieri minn ideja ċkejkna li tajtu l-edin x'nista' nagħmel minnha, tista' tikber ħafna bla ma tkun taf. Trid irrid ikollok il-kuraġġ ta' esplora. Għandkom iktar mistoqsijiet hija. Fajrulna, jidna ngħidu. Thank you. Kemm tħossok useless u qed titkellem isek. Tkellem ġofir. Imma indi long run ta' fli ximkien. X'imkien xi ħadd tismani, eżatt. Mela, bażikament jiena studenta, jiena studenta
15 ħahra ħanaħlaq 26. Iġifiri, hemm ċertu għażliet, hemm ċertu deċiżjoni trid noħodhom issa. Issa jiena maqsuma bej żewġ għażliet. Jew nażel masters fil-Malti. U hekk qalbi hekk tgħidli biex nażel il-Malti, għax issa dawn l-aħħar tliet snin anki l-letturi rawmu ċerta huma motivati ħafna u fl-istess ħin hemm ċertu mħabba ma naħsibx li ħassibhom kien ieħor. U fl-istess ħin qed ngħid qaret jista' jien minn fejn ħandaħħal il-flus, ħankun onesta. So irrid imur għall-MTL, għax ovvjament il-PGCE m'għandux jeżisti u laqas il-bied. Issa għandkom la graduajt u għandkom xogħol pjuttost settiljati, x'tissuġġeri x'inhu l-parir tagħkom? Għax jiena bħalissa sni jiena ndjan gabjet u sweet u ma nafx sa naqbad nagħmel. Jiena t-tagħlim hija hemm għall-qalbi ħafna fil-fatt fis-sajf ukoll immur nagħlem u nixtieq pereżempju jien naf nispiċċa nagħti wkoll il-privat, imma fl-aħħar mill-aħħar ħana rajjina ħanqabbel fejn jaqbilli. Jekk pereżempju masters fil-Malti mhux ħajwassani fejn nixtieq. Ovvjament trid nagħżel triq oħra, intom x'tissuġġerixxu għal studenti forsi wkoll għandhom l-istess problema bħali. Diffiċli din għax ma nafux aħna. Imma innu tajt illi fil-bidu qed illi qalbek tieħdok lejn Malti. Però dak kollu li qed minn wara dik kien raġunament ta' moħħok. Jew tal qalulek in-nies il-raġunament loġiku. Which makes perfect sense, għax inti l-flus ma ġibhomx minn qalbek. Ġifieri naħseb. Jien naħseb illi hija combination ta' tnejn, fis-sens illi. Lelex il-verità illi l-ħajja hija ħafna peċis griżi mhux abjad u iswed. Jiġifieri naħseb illi di xi ħaġa l-għamilniha kollha kemm aħna nnutajt, kulħadd qabad xi ħaġa, ħadem fuqha, oġbitu jew oġbitu ħafna jew oġbitu ftit u mbagħad mexa għal xi ħaġa oħra. Ma naħsibx illi għandek bżonn tiddeċidi. Mela. Ara. F'qalbek x'hemm? Dejjem mistoqsija mhux pubblika, skużani qed nagħmlek, imma titara f'qalbek x'hemm? Jekk verament tixtieq li 5 years jew 10 years down the line. Tkun għadek qed tuża l-Malti f'dak li tagħmel. Mela probabbilment. Fuq x'toħlom? Matul il-ġurnata. M'għandix dubju li. Isma, semmej. Isma, jiena xtrajt u qrajt ħall-biżar ma jgħidlek, tajjeb ħafna qraħ minn. Inti semmejt kif qed jgħid Mark qalbek, imma semmej żewġ affarijiet, semmejt il-Malti u hemmhekk m'għandekx problema. Issa, il-problema hija jekk tixis tira li ma jew le. Tajjeb, u ħansaqsik, kellek esperjenza fil-klassi ġieli. Ok, u kif ħassejtek? Taf għaliex qed ngħidlek, għax forsi. M'għandekx l-Ingliż dar handful. Eħe, u biex nippreparak ħalli ma taħsibx għax forsi tajt dabajjiż dal-liem, biex nippreparak is-sekondarja pereżempju, hemm il-problemi mhux faċli, m'għaliex intikom xok tagħmel tisal għall-liem, jiġifieri, imma eħe mhijiex ħajja faċli l-ħajja tal-liem. Ok? U laqas hemm xi flejjes kbar involuti, ok, inti semmejt. Eħe, imma semmejt il-privat ħankunu hawnhekk ċaru tondi, tajjeb, eħe hemm min imbagħad ipatti bil-privat, ħafna privat pereżempju, mu inti semmejta, għandek kull dritt. Eħe, titkejjel u tara. Ġifieri f'dak il-każ eħe jaqbillek imbagħad jekk tiddeċidi jekk tagħmel dak li ħajwaslek direttament biex issir għalliema. Le? Jiena tip ta' persuna li ġeneralment nimxi b'qalbi mhux b'moħħi. Li naħseb minħabba f'hekk ħanajta mezzbal li f'ħajti. Anka forsi kieku ħsibt b'moħħi ma kontx nieħu r-rotot li ħadd illum il-ġurnata f'ħajti. Hija għażla personali ħafna, però ħantik żewġ affarijiet fuq x'iex taħseb. Jekk issir għalliema x'tista' tagħmel iktar apparti tgħallem il-quddiem. Jekk tħobb il-kitba, forsi tippubblika ktieb. Min-naħa l-oħra, jekk ma ssirx għalliema, jekk ma tagħmelx il-PGCE u taqbad rotot differenti,
kif għamilt jiena l-ewwel waħda. Għandek l-opportunità li forsi xorta tagħti l-privat il-qudiem. Forsi tippermettilek il-ħajja u forsi le, għax tant tispiċċa tagħmel affarijiet oħra li ma jkollokx ċans. Imma fl-aħħar mill-aħħar tażel x'tażel, m'intix ħadd titilfu il-Malti u m'intix ħadd titlef l-imħabba li għandek għall-Malti. Għax anke jekk tispiċċa tagħmel xi ħaġa kompletament differenti li fix-xogħol prinċipali tiegħek tispiċċa forsi qasbis tużah il-Malti. Anka jekk tħobb il-kitba nerġa' ngħidlek forsi tiddeċiedi li fil-ħin li beru tiegħek tikteb xi ħaġa li eventwalment tispiċċa ppubblikata. Ġifieri tajt jien naħseb li m'għandekx tajt li iswed u abjad u issa ħan iddeċiedi. Jekk vera għandek qalbek marbuta mat-tagħlim, eħe għamel il-masters fit-tagħlim. Alla le. Imma jekk għandek suġġett ieħor iberren f'moħħok li huwa vera l-qalbek u tixtieq tesploraħ, jien m'għandix naqtalek qalbek ħa ngħidlek. Iva ħadbati iktar għax nieħu minni jiena wkoll il-masters naħseb kelli xi ħaġa bħalek 26 meta bdejt qabel jagħmel il-postgrad bejniethom. U għandek tlet snin oħra mill-inqas full-time bla paga. Forsi tagħmel xi part-time lemjewlaw biex ikollok xi ħaġa biex tgħix. Imma eħe ħaddum biex issib il-karriera biex niftehmu hekk u li ħadd tibda ddaħħal paga sew. U hija deċiżjoni diffiċli biex tieħu. Imma trid jiena naħseb trid vera tara x'hemm fil-fond ta' qalbek personalment. Parir forsi prattiku fil-verità meta tħossu li qiegħda f'xi sitwazzjoni urġenti żejjed jew f'xi tarf tardum fejn jekk tagħmel pass ħażin ħa taqa' fil-verità tieqaf naqa' taħseb ma tkunx hemmhekk. Xi kultant aħjar tgħid ħanitlef laqqas kun tliftom dawk il-verità. Fil-każ tiegħi jiena nista' ngħid tlift. Tliftom imma tle snin minn 18 sa 22 jew 21 naħdem kollox ma tlif xejn anzi jkunani ħafna. U f'sens mbagħad għaliex m'għandekx titlef dawk is-sentej tlieta biex imbagħad issib opportunità li ddump fiha ħajtek kollha speċi da. F'sens hija wkoll tort tas-sistema ta' ġifieri f'sens fil-form 3 ta' 12 tittażel li huma suġġetti ħatieħu biex imbagħad tagħmel low level sentej wara, f'low level sittara xejn levels ħatieħu biex imbagħad lej levels kont tidħol tett naħsbu fuq 10 snin kull darba tal quddiem. Jiġi s-sistema hija mfottija diġà kif il-pressure li tagħmel fuqna. Speċ da eħe, dak nistgħu xi ħaġa prattika li meta tħossok qed tkun xejn ħafna gravi żejjed m'hemmx ma jkunx hemm lok ta' għal. Allora, I mean, per esempio, Gianni ma xi kien ċejna esperjenza tiegħu, ma Gianni kollu jista' jitkellem l-istess ukoll fis-sens wara karriera twila jaħdem. Qabad ħass li għandu bżonn jieħu dal-pass u qed jistudja full time, ġifieri. Mal-protezzjoni ċivili. Ma Emmanuel Psajla, naħseb kollha smajtu bih, jew forsi tafuh, le li l-istess kien fis-sena tiegħi. Kien pratikament pawża ha waqqaf ħajtu għal ftit biex jagħmel il-kors tal-Malti, imma il-ġurnata waslu postijiet ħafna aħjar, ħansejħilhom hekk milli kien qiegħed qabel ukoll. Dik il-pawża li inti forsi tista' ħadieħu persi li għadek naqam gerb xi bħalissa, dik il-pawża xi kultant bħal Crash Bandicoot. Titlaq tispidja l qudiem imbagħad. Ġifieri għażla tiegħek jew tibqa' jsek fil-limbum gerb xew dejjem bil-pass. Kajman, u ma tax fejda jew tgħid isma' għandi bżonn nagħmel hekk nista' grib għaf tit tal-ħin u mbagħad tieħu spin tal-quddiem hu. Jiena nixtieq nerġa' lura x'inhu li fis-sekondarja mill-problemi fejn jidħol tagħlim hekk. Għax da ma nafx x'kumment jew mistoqsija ma nafx fejn ħadd iżvolġi l-ħaġa li ħanejt. Però jiena t-tagħlim minn dejjem kien jogħġobni u hija xi ħaġa li nimmaġina li nagħmel. Issa mbagħad fejn nimmaġinani iktar nagħlem fis-sekondarja milli post-sekondarja hekk għax hemm forsi affarijiet fejn tidħol artwork differenti li nimmaġinani nista' nagħmel apparti forsi t-tagħlim tal-Malti fis-sekondarja. Però he din naħseb xi ħaġa li tbeżżani issa s-sitwazzjoni kif qiegħda fl-iskejjel sekondarji bħalissa ma nafx issa l-unika ħaġa li qed timbuttani. Allura qisti f'sens. Ma nkunx naf jisni x'għandi nqis, x'għandi ma nqis. L-ewwel qed ma rridx nallarmak jew nallarmakom bli qatt ta'. Le, jiena konxja tagħha. Realistiku fis-sens li ma taħsbux li ħassibu kollox wartu żgħar, kollox perfett. Ifimni, huma challenges, huma sfidi li ħafna drabi għandhom x'jaqsbu anke ma' mġieba, le tal-istudenti.
u ta' kontrolli, ġifiri xi kultant inti tajt ħan idħol nagħmel 40 minuta Malti, tagħmel 5 minuti Malti u 35 tikkontrolla s-sitwazzjoni. Ġifiri hemm differenza bejn it-teorija u l-prattika u forsi hawnhekk naħseb Matthew semma dan il-punċ drabi konna ħafna teorija hawnhekk li min jalmek biex issir għalliem u forsi jkunu distakkati mid-dinja reali. Li jinti diġa konxja u għatajjeb ħafna, li jinti zgur ma naqtalekx qalbek, jina kelli esperienza ninsi jom il-numri kif rajtu, imma kelli esperienza fil-sekondarja, unbat kelli esperienza ġo skola, ġo sixth form privata, u s-sijat il-Junior College, rajt diversi etajiet, rajt diversi kulturi ta' studenti, minn English speaking, minn huma aktar bla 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 bla, ġifiri, ifimni. Ija xi ħaġa li meta tkun immersed fija meta tkun qiegħda fija imbagħad tkun taf xi tfisser. Inutli nqot impaxpax minn qabel minn barra, imma ġa sempliċiment qiegħed nippreparak u ngħidlek li taħsibx li kollox ħajkun perfett da kwalunkwe ġob, kwalunkwe xogħol għandu l-problemi tiegħu u l-isfidi tiegħu. Ġifieri jekk inti tħossa imma kif qegħdin ngħidu jekk ħoss qalbek li qed tgħidlek hekk u inti middiera kif poġġejt il-kliem iva tixtieq issir għalliema. Anzi jiena nkun l-ewwel wieħed li ngħidlek go ahead ibqa' emmen fik innifsek u billi kollok l-isfidi, li qed iġġieldilhom wara kollox l-isfidi jiena naf minn gradwa żgħaj kellu l-isfidi fl-ewwel sena forsi dan biex qatt issa okej, le u mal-lima tal-Malti daw li għandi f'moħħi pereżempju. Ta' u wara kollox dan ikun hemm anke bdil tieħu transfer minn skola l-oħra sakemm jisek issib l-ambjent adattat għalik. Ta' imma ma rridx naqtalek qalbek anzi bil-maqlub. Għaw dan għandu esperienza dan ara fejn għandu sejniħem. Il-erba' snin għallim jiena. Alright, ferba' snin. Dwart it-tliet setturi. Bdejt sena privat, għamilt sena wara ma' tal-Knisja u issa ili sentejn fiskola tal-Gvern. Fit-tliet setturi kien hemm ħafna sabiħ u fi tliet setturi kien hemm ħafna ostakli. Lebda skola li jiena kont fiha ma kienet skola perfetta. Nibda minn hemmhekk. Huma kollha differenti. Se ssib it-tajjeb, se ssib il-ħażin, se ssib studenti bi problemi ta' mġieba, se ssib tfal bi problemi soċjali, se ssib tfal intelligenti, se ssib tfal streetwise, se ssib tfal li jmissuk, se ssib tfal li jdejquk, se ssib klassi li magħha tidħol, se ssib klassi li magħha tidħol u tgħid minn hawnhekk se noħroġ xi ħaġa, se ssib klassi li tidħol fiha u tgħid hawnhekk se mmur u mhux fl-ilma ta' se nagħżaq fl-arja. Għax xejn mhux se jisgħulhom l-imbra moviment. Jibbiżis neħdilkom illum, jiena ma bħallum, ikolli ħames lezzjonijiet. Minnhom li ngħid li jiena ħadd xi ħaġa u li fihom għamilt xi ħaġa li tiswa, kelli tnej. All right. Is-sena l-oħra kelli sitwazzjoni simili. Ta' qabel ukoll kelli sitwazzjoni simili u anke ta' qabel. Se ssib tfal li magħhom tikklikkja u se ssib tfal li magħhom isu xejn mhux xejn għalihom dħalt inti daħal ħadd ieħor. Daw issa kaddejt bulldozer minn fuq għax missijatu kasek. Ġifieri. Ara, nisimgħu ħafna affarijiet, all right? Sfortunatament il-medja tkabbara ħafna drabi. All right, il-medja ġibha kif tixtieq. Meta mhux smajna dak il-każ ta' Pembroke li ntafa ħalla jbierek, jiena ħanejdilkom, jiena hemmhekk qiegħed Pembroke. U l-istorja smajta minn in-nies li raw seħ u li ġarbuha. All right? Ħanejdilkom, il-medja xi ftit jew wisq nefħitha. Okej? Iva. Le, huwa xogħla, barna fil-medja nefħitha. Ħanejdilkom. F'dik l-iskola hemm ħafna studenti bravi, hemm ħafna studenti li mhumiex hekk. Fil-fatt qas kienu studenti daw li jagħmlu dak il-frakas kollu. U laqqas kienu barranin. Kan nidu kontra l-barranin. Għas kienu barranin. Da, Maltin kienu. Sawa, l-student barrani, bil-kam daħal fija. All right, ta' daqtej l-ittifell li uħor, whatever.
Na tota ja tota ndatej. Aš dik. Dik bis. All right, bis bis nedelkom. Ma tkomx kemm il-rapport ta' aggressjoni jkollna u kemm il-rapport ta' bullying ikun hemm. Mhux fl-iskola tagħna biss, f'kull iskola. All right? Jiena il-parti huwa da. Jiena jiena l-kors jiena mit il-kors tal-BGC. All right? U l-ewwel darba jiena provent għal-kons tal-kors tal-BGC tej. X'l-ewwel darba tlaqt wara arba' xhur. All right? Għamilt sentej kont se ngħid frażi maħir ma ngħidix. Mbagħad erġgħet ħaltalih tlet snin wara prattikament. All right? U lessejtu fl-2015. Qariet għall-provi mill-2016-2017 u mbagħad wara mis-sena l-oħra law jiena student tal-MA ukoll fil-Malti ma' Dr. Olvin u l-Professur Brinkat. Il-partija għalikom kollha huwa dawn. Jien m'għandi xejn aktar minnkom. All right, nistudja whatever. Jien m'għandi xejn aktar minnkom. Jiena bniedem daqshekk, daqshekk, daqshekk u daqshekk. Jiena bħalkom nara l-estremitajiet u bħalkom inħoss l-estremitajiet meta nkun jgħad fil-klassi. All right, għar taħsbux ma nħossiex illi nidħol fil-klassi u nażaq fl-arja. Però għal dawk il-klassijiet illi minnhom nieħu xi ħaġa, minn dawk l-istudenti li nieħu xi ħaġa, u mhux bil-forsi jkunu studenti brillanti li tieħu xi ħaġa minnhom, eh ġifieri jiena sad il-ġimgħa stess ġifieri, ngħid li tifel batutismu ngħid li ħadd minnu ħafna iktar milli ħadd kważi f'ġuna sħiħa. Jien ngħix għal dawk il-momenti. Ħankun onest magħkom, jiena ngħix għal dawk il-momenti. Għal dawk il-momenti ta' li minnhom tieħu reward. Għal dawk il-momenti li fihom inti tħadd fil-klassi u għamilt xi ħaġa ta' valur. Kien hemm diskussjoni ta' valur. Illi ħareġ kumment illi jżommok, qed nagħmlu poeżija ħabbata tal-ġimgħa. Qed niddiskutu kif il-poeta qed iħoss in-nuqqas ta' dar ta' tfulitu ta' bes tifla u tgħidlek qed tiddiskutil qed tiddiskuti magħna kif telqu mid-dar wara li mitmissiera. U tħoss in-nuqqas ta' dik id-dar li fiha xed fl-ewwel. 19 sin ta' ħajjeta. Jien ilha personali f'dik il-lazzin ħad niktar minn dak in-naqata ġiex 3 minuti komment milli ħadd flessin sħiħa. Jien ngħix għal dawk il-momenti. Jekk inti t-talimja tal-qalbek, idħol għaliha. Jien dak il-parti tiegħi, idħol għaliha. Il-problemi qegħdin hemmhekk bħal f'kull post ta' xogħol ieħor. Jekk se tmorr jiena għamilt 9 xhur f'kunsill lokali. Kemmek, kienem il- alright, kienem il-sabiħ, kienem il-problemi u koll. Alright? Għax li inti kollok konsilliri ġejd l-ek mot, mbat jiġi sindku jaħtfek xatfa. Għax għamil dak laqallek biex tamel il-konsillir, ġetni u koll ma wiċċi. Ġifiri, f'kull posta xol se s-sibu d-difikultajiet. Tmorru? Fejn tmorru? Tħallux lajdut tan-nies, tħallux lajdut minn fuq tan-nies. Tħallux il-medja, tħallux il-perċezzjonijiet jih itelfukom milli kolkom karriera fit-talim. Alright? Nies fit-talim hemm bżonn. Ħamilkom ċara. Nies fit-talim hemm bżonn. Dil-ġimgħa ċemplu offirmaw il-kuntratt prattikament l-istudenti kollha li qegħdin MTL Malti 14. Mal-gvern. Dil-ġimgħa offirmaw kollha. Ma qalulhomx fejn qegħdin, offirmaw kollha. Kollha. Alright, il-maġġoranza tal-istudenti assoluta tal-istudenti li qegħdin MTL, forsi hux qed nisiet kol Malti ma nafx. Se jsibu x-xogħol. Alright? Ħanejdulkom minn issa, il-kors tal-MTL huwa impenj attiv. Qed ngħidilkom minn dak li smajt, dis-sena kellna l-istudenti magħna tal-MTL. Huwa kors impenj attiv. Alright? Per tħallux sentejn itelfukom milli jkollkom karriera. Jien dejjem ngħid l-ewwel il-pappa nbatlu mpappa. Alright, ġifieri l-ewwel ħodu ħsieb, ħasra mhux niket isma' wkoll. L-ewwel ħodu ħsieb li intkom ikollkom impjieg. Jekk mhux fit-talim x'imkien ieħor, araw ikollkom pjan. Il-fus mi għax mis-sema. Araw li jkollkom pjan. Alright, nerġa' ngħidilkom. Jien m'għandi xejn aktar minnkom. Però meta għamilt sentejn ma nagħmel prattikament xejn ta' ħużu, ħassejtu, u llum qed ninħassis għallum. Alright? Għax naħseb li bħala persuna tlift naqa'. Pa minn għal-ħoħra mbagħad irbaħt. Alright, ġifieri. Tapprezza wkoll wara. Tapprezza.
li tkun off track speċi, mhux li ma tagħmel xejn, li toqgħod id-dar naħseb ma fihiex użu. Ħadni sens. Kif dejjem tħares li l-affarijiet importanti. Oħna ngħid xi ħaġa minn perspettiva ta' xi ħadd li mhuwiex għalli. Kemm hawn minnkom li kien hemm mill-inqas għalliem jew għalliema waħda f'ħajjitkom li għamletilkom differenza. Jekk għandkom il-ħajra li jsiru għalliema. Ma tixtiequx li tkunu intom li forsi tagħmlu differenza imqar f'ħajjet student jew studenta waħda? Nara ħafna wieġeb ħosbina f'daqqa waħda. Ma xissa dak li qed inti naħseb ħaqni nieħu l-opportunità llum li ngħid grazzi ħafna għad-Dipartiment tal-Malti għaliex naħseb li kieku ma kienx huma tal-għajnuna li sibt. Naħseb kieku kont nieqaf mill-kors għaliex bdejt minn ħafna u mhux huma biss, manka mis-sekondarja li kieku ma sibtx l-għalliema li vera femuni. Allura naħseb jien nixtieq insir għalliema, ġifieri nixtieq li oħrajn li jekk jixtiequ ma jaqtawx qalbhom. Fl-aħħar mill-aħħar mhux ħadd għallem biss dak li hemm bżonn, imma tista' tgħinil xi ħadd. Eżatt. U dawk l-esperjenzi naħseb kif kont qed tgħid huma esperjenzi li l-iktar affarijiet li ħadd tibqa' tiftakar mill-karriera tiegħek fl-aħħar mill-aħħar, mhux kemm id-darba għallimt il-poeżiji ta' Dunkarm. Iktar mistoqsijiet jew kummenti? Sorry, mandunax li insejt. Tipprovawx tisforzaw xi ħaġa li taħsbu li mhix importanti, sens dawn. U parti mill-proċess ukoll li tieħu break kultant, speċi għax tista' tgħinek, biex dik li telqethekk manku kulħadd jiġifieri. Sens dawn. Ekku. Ekku. Ekku le da. Illi namlu x'namlu, mbagħad hemm il-personalità tagħna. Ma nistgħux inwarbuha. U intom qed ingrupp. Dawn ingrupp flimkien ġifieri tafu l-xulxin, tħudu ċans biex titgħallmu minn xulxin ara dak il-pass tiegħu. Dak huwa differenti minn tiegħi mela mhux bi forsi tnagħmel l-istess passi li qed jagħmlu fil-klassi, nista' nkun differenti. Jew wara dak bħali nista' ngħinu xulxin. Tgħallmu wkoll minn xulxin, f'sens relazzjonijiet tagħkom bejniethom bħala ħbieb. F'sens faħamna ħadd ittieħu gosta għamlu l-bjejn kellha li għad mhux jagħtu. L-esperjenza tiegħi fl-edukazzjoni fiha ngħid minn student sal-lum. Dejjem kienet dar ritmi differenti, eh? Ġifieri min jieqaf sentej, min jieqaf sena, min imur mal-ewwel f'xogħol. Passi differenti, rotot differenti. Jiġifieri u anke l-esperjenzi tagħkom jiġifieri straordinarji. Għax uniċi, għax huma stra ordinari. Ġifieri naf anke jekk taqbad is-sensiela ta' disfatti li ħab pjaċir jirrakkonta Mark, serbut sħiħ, falliment wieħed wara l-ieħor li kienu s-sigriet tas-suċċess tiegħu. Hekk poġġiha u naħseb illi hija ammirevoli li bniedem jgħid jiena magħmul hekk u qiegħed f'din is-sitwazzjoni mbagħad f'di. Li forsi ħassejta f'ħafna kummenti ta' di li se ngħidu u li forsi ammirajt ftit iktar minn hekk kien il-punt li kultant ma tirraġunax bil-Malti fej semmur, ma tirraġuna fej irrid immur bil-Malti. U nieħu l-Malti miegħi f'realtajiet fejn il-Malti qabel ma kienx jeżisti.
U qed ngħidan għax dat tip ta' suċċess seħ anki bi gruppi sħaħ. Intom semmejtu il-kors tal-qarija tal-provi, issa fit-13-14 sena tiegħu. Kif tafu prodott tal-professur Manuel Mifsud u nħin kollu baqa' jsegwih iġbi dalli qed ngħid ma kelli xejn x'naqsam miegħu jiena. Imma il-meraviglja li dejjem ħassejt dwar dak il-kors hija illi ħoloq impjieg li ma kienx jeżisti. Jiġifieri darba stidnuni u biex ngħid kemm tgħid għallu. U wieħed mill-punti li għamilt kien nistħajjel meta tkun qarejt tal-provi. Ikollok ftit dubju għax tgħid sraqt ftit mir-rwol ta' qarrej. U ftit mir-rwol ta' awtur u forsi jien qed nipprova nlaqgħa xi ħaġa bejniethom. Imma minn dak it-tilqit illum ħareġ tip ta' xogħol. Li jħallassew. Li jitħallassew. Jiġifieri kultant fej. Mhux fejn jieħdok il-Malti, imma fejn tieħu l-Malti int. Prinċipju ieħor li verament nemmen fih u ħassejtu ftit il-lejla ukoll huwa illi forsi m'għandniex nistennew li karriera stereotipata l-esta riġi ta' qiegħda se tagħmel persuna minna huwa int li tagħmel kapulavur minn karriera, mhux il-karriera li edem l-esta bħala riċetta se tagħmel xi ħaġa minnek. Vi int timla post u timlih b'mod straordinarju biżejjed biex tgħid ara da wettaq il-miri kollha ta' għallim jew ta' ġurnalist jew ta' traduttur. Llum xorti tajba ir-realtà tal-Malti infirxet ħafna, jiġifieri imma infirxet bil-kuraġġ ta' individwi ta' jiġifieri bħalkom. Kifet tajtu intom u ħafna studenti oħra il-qalu le, din hija rotta normali, hemm ħafna li jsegwuha, hemm bżonn kif qal Daniel naqbel ħafna miegħu, hemm bżonn kbir bħalissa ta' għalliema kunu konxji ta' dik ir-realtà. Imma jien ammiraw ukoll il-persuna li tajt lejna l-karattru tiegħi kif qalet Rejx l-ewwel. Huwa dan forsi ftit zigzag, forsi ftit slalom, remmu minnha, imma hekk mhux se nkun tajba. B'mod jinna f'estrem f'xej se nkun skier tajjeb għax għamilt slalom. Allura, xi ħaġa dejjem qed takkwista. U l-unika ħaġa li fadal li ngħid huwa kemm ammirajt il-punt ieħor li semmejtu ħafna minkom illi inti ma toqgħodx teħel wies fuq il-possibiltajiet li ħallejt warajk. Għax jien naħseb dawk huma l-ankra vera f'ħajjitna. Mhux dak li qed inwettqu bħalissa, mek inti toqgħod taħseb, issi inti kull għażla li tagħmel, intom l-ewwel semmejtu l-qalb u l-moħħ, semma Mark u Niki. Kultant tidħol f'xogħol u tajt qed inħoss qed immewwet qalbi, u kultant tidħol f'xogħol qalbek u tajt semmut bil-ġuħ. Bxi ħaġa trid tmut, jiġifieri tox tinkwita wis fuq dak illi ma wettaqx għax qed twettaq xi ħaġa oħra. Għati l-enerġija kollha tiegħek f'dak li qed twettaq u mxi u rnexxiju. Ma diskors isbieħ ħafna u ħadd pjaċir ħafna nisma'. Jina, sa tradizjoni di, nagħmel lista ta' xogħlijiet bi-ħlas li semma' marbutin mal-Malti sew. Ġifieri mela bil-Malti tista' tmur. Għallim semma' kemm il-darba, għarrejt tal-provi, fit-teatru, PR, sales u marketing u xekk tal-huma, fix-xandir, fir-radju, ġurnaliżmu, traduzzjoni u interpretar, pubblikazzjoni anke awturi ta' kanzunetti u xekk, għax tista' tagħmel ftit il-flus minnhom, imma ġażajra ma tagħmel flus. Il-kunsil tal-ktieb, il-kunsil tal-arti. Tajb inżommu f'moħħna, ġemmek 11 impjieg differenti, sena l-oħra kellna lista. Noħrajn li ma kinux is-sena l-oħra, ġi s-sena l-oħra semmejna xogħlijiet differenti. Dawn xogħlijiet li aktarx ħafna minnkom l-qasbis kont immaġinaw li tislu fihom, jiġifieri Rejxel, meta kont student l-qasbis kien jeżisti sfin Malta, le, kien qed laqgħa waqfa, il-kunsil tal-ktieb.
il-kunsil tal-tip naħseb kien għadu ma twaqqafx, le, dak iż-żmien meta kont student. Jew ma jfunzjonax b'daw il-mod, il-kunsil tal-arti ma kienx jaħdem dak il-mod. Ġi jista' jkun hemm, l-ewwel qed ma naħsbux biss fim pjik wieħed, le? Mark. L-unika ħaġa li kienet teżisti naħseb. So, ma nasbux biss fim pjik wieħed li ġifieri jiena l-ħaq ta' avukata se komro kollu avukat għadda dak iż-żmien, taqbeż minn xogħol l-ieħor kif rajna hawnhekk kollha kemm intom, u jista' jkun ix-xogħol tiegħek se jkun xi ħaġa li għadha ma nħallqitx, jew li ħa toħloq anti stess. Biex nieħu spunt minn hija tajt ta' parti sfin Malta, eżempju fl-aħħar sentejn inħoloq teatru Malta u qed jipprova ħafna jagħmel teatru bil-Malti. Ma tafx li l-nif, ma naqafx psikologija din li ta' dileta, minn mhux hemm jien tinnota li tinkwetaw iktar, aħna jisna nkunu kbar. Imma dejna minn dawn, imma dejna. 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 Imma
għandix dubbi li tom kolla bravi. Ma għet innaqqas xejn. Jew għax aħna ġitna tajba, ġust. Le anzi, meta tmissil. Ma nifhimha taġi. Meta tgħaddi minn esperjenza li jiena lanqas personalment, meta tgħaddi minn esperjenza kera. Xi drabi trabb iktar saħħa, naf li naqgħad instema' klixxe, imma jiena l-inqas meta ġieli ġifieri anke fuq il-post tax-xogħol, jien naf darba ħan irrakkuntalkom din personali ma nistgħu nirrakkuntalkom kont fi skola privata u għamilt numru ta' snin, kien hemm ċans li nsir head of department tal-Malti, u ħsibt kont għażlu ovvja ma żlunix, għażlu ieħor. Tant kemm ħadta l-ewwel ħadta bi kbira mbagħad tħan niġġildilha. Tajjeb u dak kollu li ħlomt li rrid nagħmel u mbagħad iktar tħalt bir-ras għalih u ksibt ħafna iktar minn dik. Fint, pereżempju, dejjem xtaqt immur nagħlem fil-Junior College, ur nexxi li nagħmilha, dejjem xtaqt nippubblika l-kotba nexxi li nagħmilha. Fimt u dawk kien jiżbattom jixxejru kollha bl-iskola kollox u mbagħad qed tifhem dak jifhimni għax kien fija wkoll. Jiġifieri fil-ħajja eħe, tgħaddi minn dawn l-esperjenzi koroħ. U forsi jieħeb bħalissa tkunu f'dal moment daqsxejn hekk jien kont bħalkom, kulħadd kien bħalkom. Huwa normalissimu, eventwalment imbagħad jisek tista' tilja. Imma dawn huma l-fażijiet li tgħaddu minnhom. Mark, sema xi ħaġa importanti għax forsi taħsbuna kollha bravi u affarijietek. Jiena ngħidilkom buċċi minn quddiem, jien ma kontx waħda minn dawk li ġibt il-first class honors, okej? La fl-ewwel degree, la fit-tieni degree u laqas fit-tielet, imma kont rasijiet sa u kont ambizzjuża. Complete nistudja u complete nfittex toroq oħra u toroq ġodda. U bekk wasalt fejn wasalt illum. Jiena għażilt li waqt li kont għadni l-università kont litteralment rehearsals jekk jista' jkun kuljum, sitta seba' sigħat nisfen kuljum jew nagħmel xi tip ta' affarijiet oħra. Dik kienet ħajti u għalija kienet iktar importanti li jkolli dawk l-affarijiet f'ħajti milli li jkolli l-first class honors. Imma li dejjem nkun wiċċi mal-kotba biss. Ġifieri anke jekk ma ġibux il-first class honors u taqtawx anke jekk għal ħares qatt, imma anke jekk ikun hemm xi ħadd li forsi ma jgħaddix minn wieħed mill-finals. Xorta ħajkun hemm opportunitajiet li ħaġa ovvjament tistgħu terġgħu tagħtuhom. Imma talqux moħħkom u talqux bibien, iftħuhom intom il-bibien, iftħu r-rotot tagħkom. Iktar kommenti, aħna li l-kom għanna b'sanna zema. L-lum apparti l-kom u l-xana se għolit kalimtu ta' jibni ringrazzjaw l-tfajla l-sena l-oħra kienet imtertqa. X-seta, ma' seb ta' jibta' sammaħom da' xej l-esperienza tijak. Imma ta' jibħafra la' seb ta' sammaħom. L-għennet biex nkompli ma' li għetti jitrix, jina sfin u ferritek ma' l-għala xejn, pero l-esperienza universitarja tiegħi speċi sebħet meta tħalt fl-aqda u bdejt ngħin il-kit, eċetera, u eventwalment fl-aħħar sena tiegħi sirt president tal-aqda li ra tistgħu timmaġinaw minn kalendarju void, tipo mur id-dar nistudja, okej ma kontx nistudja nara l-episodes, ma spiċċajt, okej, wara l-lecture ħabur dik il-laqgħa, mbagħad ħamur dik il-laqgħa, mbagħad jiġifieri ħallata ballata, ħafna impenji, però
kem u sabiħ li t-involvu ruħkom xetnitek għax għanna l-laqa u t-istaw t-applikaw biex t-ħarġu għall-elezzjoni fl-ulli. Mawx l-applikazzjoni jitillum imma dal-waqt ħajftu. Imma, onestament, speċi l-esperienza tijaj kienet tkun veru veru boring li kieku ma tħalġ fl-aqda u bdejt n-involvi ruħi. Nattendi daw it-taħdidiet li semmew, taħdid ta' department, li jemmi s-sirta fiktar, s-sirta fin-nies, speċi l-kittiba li fil-li taqra l-kodba taħum fil-li jatkellimum. Jiġifieri minn dak il-lat vera ninkoraġikom li tinvolvu ruhkom mhux bilfors fl-aqda tal-Malti jew min jippreferi l-Ingliż, hemm id-disa, hemm tal-komunikazzjoni, eċetera, u ħafna qdiet speċi. Apparti minn hekk, jiena s-sena l-oħra kif qal sew Dr. Spanjol kont bħalkom, għadni xiftit jew bħalkom, imma qed ngħid il-kit issa speċi s-sena l-oħra kont naqra mbeżża fil-attività llum il-ġurnata. Madniġ daqsek kim bezza fil-sens bliet il-masters, edha fit-mim il-masters, ċe fit-mim l-ewel sena tal-masters fit-traduzzjoni. Bdejt naħdem fil-ġurnalizmu u koll, speċi minn dejjem kienet ħolma tiegħi li nidħol fil-ġurnalizmu. Bdejt biftit speċi part-timer, ġifiri, ma nagħmilx affarijiet kbar, ma qed nikteb bil-Malti dik l-iktar ħaġa li hija li nieħu gostna mela u nittamil qatt ma rajtu żbalji ortografiċi fl-artikli tiegħi għax nifhom noqgħod attenta ħafna. Għax nipprova. Fatwali forsi mortografiċi. Jiġifieri esperjenza sabiħa ħafna u kif qal Matthew wkoll li taqra fuq ir-radju, speċi esperjenza ġdida, taqra l-aħbarijiet fuq ir-radju, esperjenza ġdida lija li ma kontx nobsor nagħmilha, ma tugos sekk, esperjenza ġdida. U traduzzjoni, jiena bħal da żmien sena kont indeċiża ħafna x'għan għażel, mela MTL qed le. Fis-sens ma neskludix li qudiem forsi nitħajjar għal liema, però f'dal punt f'ħajti ma nħossniex l-esta li ngħaddi minn dawk is-senti impenjativi ħafna x'nara l-sħabi speċi m'għadniex narhom għax l-MTL huwa vera impenjativ milli jgħiduli. Imma bdejt ngħid okej, mela jogħġobni l-Malti, ovvjament nixtieq inkompli ħafna fil-Malti, qed nagħmel masters fil-Malti possibilment. U mbagħad traduzzjoni jisni dejjem xtaqt nidħol għaliha, imma ma jekk tirdu tmorru, għax naf li sar il-ħin. Le ma naf li sar il-ħin. U traduzzjoni minn dejjem xtaqt nidħol għaliha, però mbagħad is-sena l-oħra jienu nitkellem mal-letturi wkoll. Sirt naf ukoll bil-masters in literary tradition and popular culture. U dak ħajjarni ħafna għax huwa kors ifukat kompletament fuq il-letteratura u l-kultura, popular culture, li m'għax naf ħafna ta' fuq hekk, għadni ma nafx ħafna fuq hekk, però ħajjarni sew speċi jis nidħol aktar fil-letteratura nsir naf aktar oqsma, aktar speċi rabtiet fil-letteratura fuq isma differenti, ġeneri differenti, ma kontx naf bihom, applikajt, dak kien l-ewwel preferenza tiegħi, tieni preferenza traduzzjoni, dak il-kors ma fetaħx, jiġifieri għamilt sajf niġri wara s-segretarja u il-professuri speċi biex nara jekk hux ħajftaħ, għax bqajt sal-aħħar qalbim tertqa' ma nafx x'ħajġri minni speċi, u traduzzjoni kienet it-tieni preferenza tiegħi. Speċi ma kellix nagħmel u f'sens okej, traduzzjoni. Ġifieri bdejt il-kors naqra hekk imdejqa speċi għax ma fetaħx il-kors li rid jien. L-ewwel semester kont ma tantx kont għall-qalbi għax l-ewwel semestru huwa ħafna teorija ovvjament ma fi ħafna speċi machine translation daw l-affarijiet. Ġifieri hemm bżonn tkun tafhom ukoll ma mhux il-favoriti tiegħi meta jidħol dak il-qasam. Però mbagħad speċi mar tajjeb fl-eżamijiet, allura qed okej, mhux ħażin. U issa fit-tieni semestru qed nidħlu aktar f'dak li hu speċjalizzazzjoni għax il-kors inbidel din hija l-ewwel sena u tistgħu tagħżlu jew traduzzjoni letterarja jew traduzzjoni teknika mela għandek pereżempju tal-mediċina ta' dokumenti finanzjarji, legali, eċetera, jew inkella audiovisual translation li għadu qasam naqra ġdid f'Malta, però interessanti ħafna jiġifieri traduċi pereżempju is-sottotitli fil-films. Sorry. Eżatt, ta' Dr. Giselle Spiteri Miġġani, huwa qasam interessanti ħafna u qiegħed naqrek li ma żilx lilu. Lele. Jiena żilt traduzzjoni letterarja, però s'issa ħanejtek il-kors da' semestru partikolarment
etitini ħafna u differenti mill-Malti. Għalbidu anka il-qata li l-lectures ma mhux bil-Malti speċi. Issa jinkel l-Ingliż mal-Malti fil-BA ma insomma. Però jiġifieri differenti qed tiffoka fuq xi ħaġa qed tkompli tispeċjalizza. Issa qed ngħidu speċi l-Malti ara kemm fetħilna rotod differenti. F'dal-każ qisni qed nagħlaq ftit. Ma nqisux it-tmiem speċi tal-studji tiegħi, anzi nixtieq inkompli nistudja fil-Malti, forsi nagħmel qari tal-provi, ma nafx. Jiġifieri hemm x'tagħmel u ma nafx hux ħankompli naħdem wix ħanibda naħdem fit-traduzzjoni, imma hemm dik il-possibilità, speċi ngħid l-kalla jrid intemm dal-kors għandi dik id-digri, nista' nuża, nista' ma nużajiex, ma b'xi mod ċerta ħansiba utli, anke fix-xogħol tal-ġurnaliżmu qiegħda nsiba utli għax ikolli nittraduċi ħafna artikli mill-Malti għall-Ingliż u mill-Ingliż għall-Malti, jiġifieri u mbagħad biex nitkellem ftit fuq il-ġurnaliżmu għalkemm għadni jiġifieri kompletament ġdida u m'iniex ma tantx għandi esperjenza x'ngħaddilkom. Impenjativ ħafna kif qalu l-oħrajn, jiġifieri jien naħdem bid-day in day out ukoll meta nkun full-time fis-sajf, tnaxil sija, ġurnata sħiħa, mbagħad tlada ġurnata free ma tispiċċa torqod eżempju sa nofsinhar biex tbati tal-ġurnata l-oħra, mbagħad tlada jekk tkun xogħol fis-sitta ta' filgħodu, trid torqod tal-anqas flgħaxija, torqod dawk is-sitzijat, jiġifieri fih tiegħu, imma sabiħ ħafna u tant titħabba twiċċek man-nies. F'intervisti tmur konferenzi politiċi nispiċajt fl-ikbar konferenza tis-sena li għaddiet minn ma kont naf sirt nafnofsija qabel jiġifieri f'Kastilja. Jiġifieri tabat wiċċek ma daw l-esperjenzi u persuni prominenti li hija esperjenza ta' sfida, jiġifieri fiha l-da tagħha, però sabiħa fl-aħħar mill-aħħar u tieħu ħafna minnha wkoll, tieħu ħafna konfidenza u kuraġġ. Vero, onestament, taqtawx qalbkom tkunx jridu tkellmuni biex taqsuni fuq il-kors l-attjena ħossukom liberi, anke dwar l-aqda biex nagħmel naqra riklam, għandna l-applikazzjonijiet għal min mhux membri jekk tridu tissieħbu hawnhekk. Għandna wkoll id-deċiżjonijiet, ma nafx jekk hux kulħadd għandu deċiżjonijiet numru 2. Ħanqasulkom, inġelukom. 5 euro fis-sena, ejja, ex-president, ħajdilkom. Ikkonvinċejthom tarni xil. Le, ma mhux kulħadd, naħseb il-ġodda naħseb għad kommentomx membri u xek. Tħossukomx sfurzati, maħniex nisfurzawkom. Imma jiġifieri biex naħlaq speċi laqda tgħinkom ukoll. F'dal aspett, għax ħadd iltaqgħu kif taraw speċi biex norganizzaw dl-attività, kelli nintervista, kelli nikkuntattja l-daw in-nies kollha speċi biex nistaqsihom biex jiġu hawnhekk. U apparti minn daw f'attivitajiet oħrajn ħadd iltaqgħu ma' ħafna nies, jien naf tibgħat email il-President, in-nies tal-President taf kif. Jiġifieri anke li tinvolvu ruhkom f'qdiet volontarji b'dan mod diġà qegħdin timirħu kif qal Matthew u tkomplu tkabru. U esperjenza punti. Kemm hu importanti l-involvement tagħkom anke l-attiviżmu soċjali barra l-università. Kemm jagħnilkom l-esperjenza universitarja? Mhux bil-magħlu. Kemm jgħinkom fil-kors universitarju tagħkom? U t-tieni punti nagħmel ħadd sofra nisma' kif din tirraġuna. X'qallew l-applikat għal popular culture u għal ilha. Għax bil-dileta naf li ġiet tħossok il-laħ. U tħossok il-laħ ta' għalak id-dinja. Ma' kif bil-tiraġun ma' għadx id-dinja, s-sir għam id-dinja għazla, issa terġi fil-traduzzjoni, forsi mux ħa tajdi, mux forsi ħa kompli fil-traduzzjoni, ma' għadx id-dinja. Sest opportunità kif vedna ħin kollu, ta' melo mux jilu, speċi ta'. U għal-min, għax Rachel semmit l-Erasmus. Naf li l-kors tal-Malti ma jtukomx l-Erasmus, speċi l-Malti għedin nistudja, għax jina u koll kont bat-timi l-prof mikallef, nistaqsni ma nistax ma l-Erasmus. Le. Le, spiegali fil-dettall, maġuri. Imma per eżempju, jek tażlu kors. Ija. Fjati tal-lem il-Malti, aħjar. Issa ma nistax ngħid,
Ma nistax ngħid ma mxejniex, pereżempju sal Malti bħala suġġett sussidjarju wasan. Għaliex? Għax għamilna il-żewġ semestri għamilhom 10 kredti elettivi, anzi iktar minnhom biex taqsem it-tri, u fiż-żewġ semestri ra minn imur semestru jista' jagħżel is-semestru lieħor u m'għandux problema li tilef parti mill-kors għaw ma ċaġa l-università ma tistax taċċettax inti ma tkunx spiċċajt il-kors. Fil-kors liħor tal-fejn inti għandek il-Malti jew bħala suġġett ewlien jew bħala PA General, il-problema hija li inti dan huwa kors ta' grad universitarju li jrid tilestik mod olistiku fil-Malti ġifi fiż-żewġ oqsma. Issa, bdejna naħsbu fid-direzzjoni anki hemmhekk, jiġri diġà għamilna pass, imma qed naħsbu fid-direzzjoni li nibdew b'korsi li jkollu ħafna elettivi. Imma hawnhekk imbagħad tistgħu timmaġinaw xi problema loġistika tidħollok, jiġri inti biss bħala letturi trid iddoppju Taljan. Sa numru ta' letturi li għandna diġà jaqbdek inti ġestjoni. Ma immaġinawni jiġifieru murant il-lettur u ngħidlu rduppjali il-dipartiment bit-toppju ta' nies, tweġibha tiegħu tkun monosillabika u tafu x'inhi le. Jiġri jidħlu rejxil, jidħlu dal ħafna affarijiet, imma biex tkun taf, aħna bħala letturi kollha favur ħafna li sa fejn nistgħu l-istudenti tagħna jkollhom esperjenza tal-Erasmus. Aħna jiddispjaċina daqs l-istudent. Meta jkollna student u għax se jitlef semestru sħiħ, ma nkunux nistgħu mbagħad niffirmaw għas-sinottiku. Għax inti fl-aħħar għandek id-dipartiment trid jiffirma l-kull student li huwa lest għas-sinottiku. U dik ma nistgħux nagħmlu mbagħad għax ikun tilef semestru. Allura qed taraħ kollox jorbot ma kollox. Aħna stess għandna ħafna loġistika xi nqisu. Imma qed nippruvaw minn kollox biex nimxu lej dil-possibilità forsi l-qudiem jirnexxielna. Fil-BA, sissa l-ħakna l-Malti bħala sussidjarju, ġifiri diġa minna bas. Ma l-fat li jattaħdmu għalija, jgħan korraġanta ħafna. Aħna favurija ħafna, illi jiena l-istudenti kolla li jkollhom is-sussidjarju u jmorru għall-Erasmus, ninkoraġġihom u ngħidilhom importanti ħafna dil-esperjenza mhux għalikom biss, anki għad-dipartiment. Intom iġibu l-esperjenza lura mill-Irlanda, mill-Limerick, mill-Ingilterra u taqsmuha ma' studenti oħra. Bħala spirtu aħna favurija ħafna. Il-BA ma jitikomx l-Erasmus, fissens memx il-possibilità, imma bil-masters hemm ċans li tmorru Erasmus, per eżempju traduzzjoni tistgħu tapplikaw mhux biss għal speċi studji ta' riċerka li tmorru f'università u riċerka u x'tin is-sena tkun teżi. Ma tistgħu tapplikaw għal traineeships ukoll, allura jkollkom opportunità taħdmu f'kumpanija, minar ma titħallsu ġeneralment, imma qed tieħdu dik l-esperjenza jiġifieri u mhux ta' translation biss imma anke korsijiet oħra. U ma nafx jekk hawn x'min qed jikkunsidra masters oħrajn differenti naf li kien hemm Martina kienet qed tikkunsidra tal-arkivi x'ha ġejk u xejk. Fis-sens jiġifieri mhux daw l-affarijiet li semmejna biss saw, imma hemm rotot oħrajn forsi inqas popolari li jeżistu jiġifieri. Inkomplu mal-punt li Malti jifta.